L-għodwa tajba, nilqawkom illum għal din ix-xandira diretta wkoll jien Jiem Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisra, jien nilqawkom magħna għal din ix-xandira li fiha ser nkun qegħdin nagħmlu reġistrazzjonijiet tal-bniet Kinder 2. U d-data tal-lum hija il-28 ta' Mejju. Il-ħin huma 9:09 kif qed taraw u kif konna spjegajnilkom it-telefonati ġa jkunu bdew bħalissa qegħdin nkunu delay bħalissa dak li qed taraw kunu teġa għaddew xi ftit tal-ħin. Bħalma nagħmlu dejjem nibdew ftit b'riflessjoni u talba qabel mbagħad nibdew bit-telefonati u reġistrazzjonijiet tagħkom. L-edukazzjoni hija l-ħajja. U jekk l-edukazzjoni ma tibqax marbuta ma' dak li qed jiġri madwarna tispiċċa irrelevanti. U naħseb fil-waqt li jintkom illum l-attenzjoni sħiħa tagħkom hija fuq dak li qiegħed jiġri għal uliedkom u hekk għandu jkun. Ħafna mill-kumplament ta' Malta ovvjament l-attenzjoni tagħha qiegħda l barra minn hawnhekk, qiegħda anke lejn qrati tagħna u hemmhekk fejn nixtieq li niddedikaw it-talb tagħna llum. Il-ġustizzja hija divina, mhijiex umana, imma aħna msejħa biex kemm jista' jkun inqarbu kemm nifilħu lejn dik il-ġustizzja. U għaw qed ngħidha f'kull mixja tal-ħajja, inkluż dak li aħna nagħmlu bħala edukaturi fix-xogħol tagħna, li xi drabi jista' jkun mhux dejjem ikun qed iqarreb bil-fors lejn dik il-ġustizzja divina u aħna msejħa biex kemm jista' jkun nagħmlu l-isforzi tagħna. Għalhekk it-talb tagħna llum niddedikawh għal dawk li jħarsu l-ġustizzja naraw li tkun sħiħa illi kemm jista' jkun inqarbu lejn dik divina u lejn il-ġid l-għaqal u s-sens komun għal kulħadd. Dolbu dejjem għaż-żgħażagħ tagħna għat-tfal tagħkom li għalihom illum se nkunu qegħdin naħdmu biex naraw li jkun hemm għażla xierqa għalihom ukoll. F'isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobża ta' kuljum matina llum, ħafna dubietna bħalma nafru minn ħati għalina daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija b'grazzja milja s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Malla tlapajna mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. U kif qed taraw fil-fatt ma' ġenb illum hawn ukoll Dr. Ertin Buħaġar illi ħajkun qiegħed jassistina biex jara li l-proċess ikun qed miexi bl-iktar mod trasparenti u korrett possibbli. Iktar tard mal-ġurnata anke nsemmi l-kollegi l-oħra kollha li qegħdin jassistuna matul dan il-proċess. Kif spjegajnilkom il-bieraħ, it-telefonati ġa bdew għal-ħabta għad-9:15, tkun qed isir l-ewwel telefonata magħkom, jitolbukom joffrulkom l-ewwel hemm disponibilità. Daw tal-bidu tafu teġa minn numri teġa kienu ġew preżentati lilkom fl-email li rċivejtu. U jitolbukom biex tikkonfermaw l-għażla tagħkom. Hekk kif dik l-għażla ssir tintemm it-telefonata ftit tal-minuti wara tkun ħassir it-telefonata l-oħra minn il-kollega l-oħra tagħna tkellimkom titlobkom terrew tirrikonfermaw l-istess u tibqgħu tikkonfermaw l-għażla tagħkom fiż-żewġ telefonati imma tikkonfermawhom 3 darbiet għalfejn għax imbagħad wara tgħaddikom magħna hekk nismawkom jiena fl-earpiece u qed jismawkom ukoll in-nutar, nitlobkom biex tikkonfermaw l-għażla ta' skola ngħidha out loud on air ħalli jisimgħu wkoll il-ġenituri kollha u mbagħad jidher l-isem sa dalwaqt taraw il-grafika jitilgħu l-ismijiet tat-tfal hekk taraw il-grafika tal bħalissa l-ismijiet ta' tfal fuq ta' xelluk tal-screens tagħkom, il-numru li qed taraw ma' ġenb it-tfal, is-suppost ikun ir-ranking order, ġieli b'xi żvista minn flok ranking order isir running order u l-unika differenza tkun fejn hemm it-tewmin. Però ħafna drabi l-grafika tkun qed taqbel eżatt mad-dejta tagħna, serħu raskom li d-dejta tagħna timxi fuq ir-ranking order. Titfixklux jekk ikun hemm xi ftit ta' numru li jkun inqabes minn hemmhekk imħabba t-tewmin. Biss għax it-tewmin jingħataw l-istess ranking order u jekk ikun running order jibqa' miexi. Però normalment il-grafika qed tkun tajba wkoll fuq in-naħa tal-lemin tal-iscreens tagħkom qed taraw l-iskejjel u d-disponibilità ta' postijiet illi hemm malli xi ħadd minnkom jagħmel l-għażla il-lajkin li juri l-emblema tal-iskola jiġi trasferit ukoll ħdej l-isem tat-tifla tagħkom u jonqos in-numru mid-disponibilità ta' dik l-iskola partikolari. U hekk ħanibqgħu mixin matul il-proċess. Jiena matul il-ħin ukoll apparti tal-waqt naħseb li ġejja l-ewwel telefonata, nkun qed naġġornakom fuq xi riflessjoni marbuta ma' qasam tagħna. Grazzi. Grazzi ħafna Sur Balzan, Bunġu, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. Saint Monica Gżira l-Ġulja, grazzi ħafna ġata tajba. Saint Monica Gżira
għal Ġulja. U kif qed taraw, issa ħdej Ġulja hemm l-emblema tal-Iskola Santa Monika ukoll u naqas il-post minn ħdej l-isem tal-Iskola Santa Monika il-Gżira. Signora D'Amato Quintano, bonġu, l-għażla tiegħek għal xejli, please. Xejl naħseb. Xajel, sewa. Saint Aloysius għal Xajel. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, good day, bye-bye. U hekk nibqgħu sejrin sakemm niżawrixxu fil-fatt il-telefonati kollha li għandna. Llum ħajkonna fuq 160 fil-fatt telefonata illi ħankunu qegħdin nagħmlu. Bonġu Sinjura Cardona, l-għażla tiegħek għal Amy jekk jogħġbok. Waqgħet il-linja nitlobkom terġgħu tadduni ftit ma' Sinjura Cardona, please. Jekk jogħġbok, thank you. Mela, sakemm ikolna daw ftit tal-pawżi, nibda naqsam xi ftit ħsibijiet marbuta mal-edukazzjoni, mal-vjaġġ edukattiv li tkunu qegħdin tagħmlu flimkien ma' wliedkom. Il-vjaġġ edukattiv mhux ta' wliedkom wieħedhom imma huwa tal-familja sħiħa. Grazzi, bonġu, Signora Cardona, l-għażla tiegħek għal Amy, please. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Amy, grazzi Sinjura ġodda tajba. Saint Monica Gżira għal Amy, tajjeb ħafna. Mela wliedkom bħalissa ġa qed jattendu le qegħdin kindetu, jispiċċawha. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Fej, please. Saint Aloysius għal Fej, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Allura teġa għandkom ftit toma mhux ħażin ta' xi tfisser tkun ġenitur ta' xi ulied li qed jattendu skola. Jista' jkun li għandkom ulied anke ikbar, hemm min fostkom illi din hija l-ikbar wilt li għandkom allura hemm ftit ta' ansjetajiet le tal-proċess u esperjenza ġdida li nkunu qegħdin ngħaddu fiha anke aħna bħala ġenituri. U naħseb proprju fuq dak huwa l-ewwel punt li xtaqt nibda nitkellem dwaru. It-tranzizzjoni. It-tranzizzjoni iġġib bidla magħha. U aħna spiss nħobbu ngħidu le il-biża fear of the unknown. Aħna meta ngħidu nibżgħu midlam għalfejn tibża midlam, għax ma tkunx taf x'hemm fidlam. Tibża minn dak li inti mhux qed taraf mhux qed tara. U l-istess uliedna, niftakru fihom l-ewwel qabel kollox, uliedna jafu. Good morning, Mr. Kalita. Your choice for Krishva, please. Good morning. Not too bad, thank you. And you? Your choice, please. Saint Francis Birkikara for Krishiva. Thank you very much. Have a nice day. Nieħu biex nitkellem magħkom ma kif tifhmu ma jistax noqogħdu ngħidu ħafna diskors ħalli mmexxu kemm jista' jkun. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Anna. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla għal Anna, please. Saint Joseph Slima, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Kemm infakkarkom isimgħuni minn fuq is-sets tat-telefon, mhux minn fuq l-screens. Hemm ftit delay. Allura jekk ħadd qogħdu tistennew li tisimgħuni minn fuq l-screens, tispiċċaw ma twiġbunix immedjatament u tibqgħu tistennew sakemm tisimgħuni minn fuq l-screen tagħkom. Please, isimgħuna minn fuq it-telefons tagħkom, żommu l-volume tad-devices kien qegħdin tisimgħu minnhom. Baxxi waqt nagħmlu telefonati ħalli nkunu nikkomunikaw sew. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Anna, please. Sorry, skużawni, kelli nimxi Pule. Sinjura Pule, bonġu, l-għażla tiegħek għal Bettin. Saint Monica School Mosta, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Grazzi, bye, good day. U kif qed taraw fil-fatt malli nkun imlejt sheet ngħaddija lin-notari, notari qabbel ir-records tiegħi mar-records tiegħu u kif jikkonfermu dak ir-records jgħaddu għand il-kollega tagħna hemm gejtu llum li qed idaħħal l-ismijiet ta' tfal fid-database tagħna biex insibuhom anke lesti għall proċess li jmiss minnaħa tagħna u mas li jintemm il-proċess ta' reġistrazzjoni minn hawn komplu mill-uffiċini tagħna. Ngħidu dwar it-tranzizzjoni u lidna jafu teġa l-esperjenza li tiltaqa' ma' affarijiet ġodda, dan fl-età tenera tagħhom teġa qegħdin jiltaqgħu ma' ħafna affarijiet ġodda u hemm ħafna iktar sens ta' avventura milli għandna aħna u dik ma ninsewix. Bonġu Sinjura Sledin, l-għażla tiegħek għal Emilia, please. Saint Aloysius għal Emilia, grazzi ħafna ġodda tajba. Bye, good day, bye. U fuq dak rridu nikkapitalizzaw.
is-sens ta' avventura, is-sens ta' illi jiskopru affarijiet ġodda illi għandhom it-tfal. Xi ħaġa li fejna nkunu mewwitna xi daqsxejn ħafna drabi, mhux kulħadd, imma ħafna drabi aħna iktar komdi ma l-affarijiet li nafu milli ma l-affarijiet ma nafux. Għalhekk ejja nqawwilkom qalbkom biex meta nkunu qegħdin nitkellmu ma' tfal tagħna, kemm jista' jkun inġibulhom tixbiħat issa meta qegħdin insemmu l-iskola ġdida. Good morning, Miss Peter, please. Your choice for a nail, please. St. Joseph School, Blat al-Bajda for a nail. Thank you very much. Have a nice day. Jekk taqbdu tgħidulhom, isma' tiftakar meta konna morna hemmhekk ma kontx tafu dak il-post inti post ġdid. Kif ħassejtek? Kif kont qed tarah il-post kif u ja forsi jgħidulek kont xejn ċitata u hekk, imma kien hemm inti. U aħna l-iskola minn ħajkonna. Ħajkun hemm il-miss. Bonġu, Signora Xkembri, razda tiegħek għal-Matteja, please. Saint Aloysius għal-Matteja, grazzi Signora ġada tajba. U taf tgħidlek iwa ma l-miss ma nafix. Vera, ma bħalissa għandek miss ukoll, U l-miss qabel kont tafa u l-lum kif qed insibuna. Issa vera taf tinserta dik il-waħda fil-li forsi ma tantx għandha grazzja magħha wkoll. Signora Romano, bonġu, żlatija għall-Alessia, please. Saint Aloysius għall-Alessia, grazzi ġada tajba, Signora. Intkom tafu tfal tagħkom tafu l-esperjenzi pożittivi u inqas pożittivi li għaddew minnhom għalhekk dejjem għamlu kemm jista' jkun effort issemmu dawk il-pożittivi. Bonġu Sinjura Ġus, lażda tiegħek għall-Maja, please, bonġu. Saint Aloysius għall-Maja, grazzi Sinjura ġada tajba. Thank you very much. Sewa għamlu intom l-għażliet tal-ma esperjenzi tmorru fuqhom għax tafu tajjeb li mumma dawk li ħajqanqlu fihom emozzjonijiet sbieħ u dawk li ħajqanqlu fihom xi ftit emozzjonijiet inqas sbieħ. Però tajjeb li tibdew tiddialogaw dwarha u x'ħan ikun hemm u ħbieb ġodda u premises ġdid u nies ġodda wkoll adulti u hekk. It-tfal nerġa' nfakkarkom huma ħafna iktar miftuħa milli aħna l-adulti biex jiskopru affarijiet ġodda. Fil-fatt nixtieq l-edukazzjoni aktar ma jgħaddi aktar tipprova trawwem dan is-sens fina u mhux toqtolulna xi drabi l-edukazzjoni formali għandha l-iżvantaġġi li toqtol xi ftit mill-kreattività u anke minn dan is-sens ta' innovazzjoni u skoperta fina. Mela dak ħajkun l-ewwel fażi, it-tranzizzjoni. Ngħinuhom u tasal kallerit il-mument fejn l-affarijiet jindraw ukoll. Good morning, Miss Besnard. Your choice for Jade, please. Good morning, Miss Besnard. Saint Aloysius for Jade. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. U wara ftit, ġifieri wara ftit ġranet, wara ġimgħa tnejn, anke ftit iktar forsi, taraw kif it-tfal ikunu teġa bdew jisetiljaw fil-ħajja ġdida tagħhom fl-iskola kellha jrid il-ħasir it-tieni dar tagħhom. Yes? Bonġu, Signora Sant Kassar, l-għażla tiegħek għall-Katalina, please. Good morning. Saint Aloysius għall-Katalina, grazzi ħafna, Signora ġada tajba. Sewa. Aħna bħala ġenituri x'inhu l-irwol tagħna throughout il-proċess, mhux biss fil-bidu, imma ejja ngħidu fil-bidu ftit iktar, però dejjem importanti. Yes, Sinjura Llul. Sinjura Llul St. Joseph Paula Juliet, kemm nikkonferma mal-kollegi St. Joseph Paula. Okay, thank you very much. Thank you. Grazzi Sinjura ġadet tajba. Tajjeb wisq. Mela, aħna xogħolna x'aħna aħna. Aħna dawk li noħolqu il-bejta għal uliedna. U kemm importanti li nieħdu ħsieb dik il-bejta minkejja l-awċ illi l-ħajja taf toffri. Dejjem ħajkun hemm xi sitwazzjonijiet illi ma nkunux qegħdin nippreveduhom jew ma konniex qegħdin naħdmu għalihom sfortunatament. Il-ħajja toffrilna sfidi dejjem minn waħda l-oħra, imma dmirna bħala ġenituri illi kemm jista' jkun il-bejta għal uliedna tibqa' tkun waħda sana, waħda stabbli. Id-diffikultajiet jista' jkunu ta' diversi naturi, ta' saħħa, ta' relazzjonijiet, u mhux qed ngħidilkom aħbu mit-tfal, għax it-tfal ixommu, t-tfal jifmu kollox x'ikun għaddej. Imma jan kultivaw ftit.
sens raġunat ta' u disclose ma' tfal tagħna u anka dak li għalihom ikunu esposti, anka jekk hemm xi diffikultà ta' relazzjonijiet speċjalment bejn il-ġenituri, bejn il-partners illi hemm. Bonġu, Sinjura Bartolo, l-għażla tiegħek Alizzi, please, Alizzi? Bonġu. Saint Monica Gżira Alizzi, grazzi ħafna ġara tajba, Sinjura. Ħadd minna għandu xi familja perfetta, nassigurakom, kulħadd ikollu momenti tqalu diffiċli jkun jaffaċċja, kulħadd jgħaddi momenti anke ta' litigar bejnietna kollha kemm aħna bnedmin. Bonġu, Sinjura Bajjada, l-għażla tiegħek għall-Valentina, please, bonġu. St. Aloysius College, grazzi Sinjura ġara tajba. Nifhem għax jiena wkoll ngħaddi minnhom daw id-diffikultajiet bħala ġenitur jien stess. Però ma jagħmilx ġid qatt illi tfal nispiċċaw noħolqulhom tensjoni ħafna ikbar imħabbra diffikultajiet li nkunu qegħdin nesperjenzaw aħna. Li nżommuhom parteċipi iva, li ninformawhom iva fejn jista' jkun illi anke fid-diskors għad-deċiżjonijiet. Bonġu, Sinjura Tart, l-għażla tiegħek għall-Kristina, please. Saint Monica Mosta għall-Kristina, grazzi Sinjora ġara tajba. Bye, good day. Thank you. Imma kemm jista' jkun ejja nkunu għaqlin illi nipproteġuhom. Dana it-tfal jirnexxulhom jibqgħu jaffaċċjaw. Grazzi, Sinjura Fortunio Farrugia, bonġu, l-għażla tiegħek għall-Franceska, please. Bonġu. Saint Monica Mosta Franceska, grazzi Sinjora ġara tajba. Jirnexxilhom jaffaċċjaw il-ħajja ta' kuljum speċjalment anke f'din l-età bis-saħħa ta' din l-istabbiltà fid-dar. Grazzi ħafna, bonġu Sinjora Zammit, l-għażla tiegħek għar-Rea, please. Saint Aloysius għal-Rea, grazzi ħafna Sinjura ġara tajba u qed jafżawni l-kollegi li fil-fatt teġa għalaqna l-ewwel kulleġġ illi huwa San Luigi għalhekk ħataraw issa l-ismijiet tal-bniet kollha li ġew reġistrati għal St. Aloysius College u ħankun qed naqrahomkom biex terġgħu isserħu raskom u tikkonfermaw ir-reġistrazzjonijiet saru b'mod korrett. Mela D'Amato, Quintano, Xael, Grek Fej, Sledin, Emilia, Xkembri, Mattea, Romano, Alessia, Aġus, Maja, Beznard, Jade, Sant Kassar, Katalina, Bajada, Valentina, Zammit, Rea. U dawk kienu l-istudenti l-ġodda li ġew reġistrati għal kulleġġ San Luigi għas-sena skolastika li jmiss minn hawnhekk nawgurawlhom. Konna qegħdin ngħidu tfal kapaċi jaffaċċjaw il-ħajja bit-toqol li huma għandhom ukoll, sewwa ma ninsewx. Bonġu, Sinjura Camilla Rigaldes, l-għażla tiegħek għall-Koril, please. Saint Angela Rabba tal-Koril, grazzi ħafna Sinjura ġara tajba. Sewwa wisq. Hija bis-saħħa din l-istabilità u mhux diffiċli nifhmuha, ejja naraw aħna kif jirnexxina nibqgħu għaddejjin u nkampaw mad-diffikultajiet tal-ħajja wkoll. Bonġu Sinjora Darmanin, l-għażla tiegħek għall-Nora, please. Saint Monica Mosta għall-Nora, grazzi ħafna Sinjora ġara tajba. Għax nippruvaw nistrieħu fuq affarijiet li huma stabbli f'ħajjitna. Għalhekk importanti ħafna li kemm jista' jkun anke aħna nikkultivaw l-istabbiltà f'ħajjitna u ma nikkumplikawx ħajjitna aktar minn tant. Tgħidli jiena għalfejn qed titfa' kollox fuqna. Bonġu, Sinjura Hasken, qed jgħiduli bonġu l-għażla tiegħek għall-Fejt, please. Saint Monica Mosta għall-Fejt, grazzi ħafna ġara tajba, Sinjura. Iva, jiddispjaċini, ma dan huwa dmirna, dan huwa l-irwol tagħna bħala ġenituri, l-imħabba tagħna rdu ma nimmanifestawha b'dan il-mod. Bonġu, Sinjura Karabot, l-għażla tiegħek għall-Nadja, please. Saint Monica Mosta għall-Nadja, grazzi, Sinjura ġara tajba. Dak huwa dmirna, l-imħabba mhux bis-sittanni u l-bews li huwa importanti u sabiħ, imma huwa wkoll li nieħdu ħsieb naraw li dan l-ambjent qed nikkultivawh. Aneddotu żgħir, imma li jgħin nifhmu anke t-teorija tat-tagħlim. Jiena meta kien ħajkonna l-ewwel tifel tagħna, Isaac illi l-bieraħ fl-aħħar lesta kull ma kellux jaqsam mal-masters issa kellha jrid jibda d-dinja tax-xogħol dalwaqt. U nsellimlu minn hawn. Mhux qed tixti tismani ta'
Ma jekk f'kas li għara recording. Niftakarni nitkellem mal-mara, ngħidilha ma sajna bl-istudji kollha li għamilt fl-edukazzjoni, kif ħankun naf daqsxejn ta' tarbija, kif ħanallima tiekol, kif ħanallima tagħmel bżonnijiet tagħha kollha, kif ħanallima titkellem, kif ħanallima timxi. Dew ġejjin dal-ħafna biżgħat fuqi bħala missieri. Sakemm imbagħad twildet bl-emozzjonijiet kollha li ġib magħha tarbija ġdida, u tirrealizza li inti kull ma between inverted commas trid tagħmel huwa li tħobb li toffri ambjent safe li tara li t-tarbija tiegħek ma tkorrix, ma tweġġax u li toffri ambjent stimulanti li kemm jista' jkun tqanqal l-interess. U tara kif it-tarbija mhux inti tallima imma hi titgħallem għax aħna anke l-mod kif nużaw il-verbi xi kultant infixklu lil nfusna. Aħna noħolqu l-kuntest biex il-persuna jitgħallem u huwa hu li qed jieħu kontroll tat-tagħlim tiegħu. U dinna l-iktar li anka taraw mbagħad meta jibdew jitalmu jimxu wkoll. Inta qed jippruvaw jitkaxkru mal-art u mbagħad jagħtu l-ewwel passi. Grazzi ħafna. Grazzi, mela qed jispjegaw li għandna persuna ma setawx jaqbduha, grazzi ħafna, illi ma stajniex naqbduha minn fuq il-fixed line għalhekk ħajġibu li l-mobile edha fuq speaker u ma li tkun edha ma ġembi sensaqsija bl-istess mod sajta ħattuha biex tgħidilna l-konferma tagħha. Mela bonġu Sinjura Holland, Farrugia Holland, l-għażla tiegħek għal K, please, bonġu. Saint Monica. Yes, bonġu. Saint Monica Mosta, please. Saint Monica Mosta għal K. Grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you. Ekku, fil-fatt, bis-saħħat hekk anke rajtu xi jiġri f'każ li ma jirnexxinniex naqbdukom minn fuq il-fixed line, però please kemm jista' jkun araw li settings ikunu tajbin. Bonġu, Sinjora De Bono, għażla tiegħek għal Valentina, please. Saint Francis Birkir Kara Valentina, grazzi Sinjora ġat tajba. Min għandu xi setting fuq il-mobile illi ma jħallihx jaċċetta barred numbers, dawk li jkunu private numbers, please neħu għal dal-għodu għax il-fixed line ta' hekk edha barred, edha private number. Allora nkella il-mobile tagħkom jirriġekti awtomatikament. Biss kif qed taraw xorta għandna mezz kif jekk intkom ma jirnexxilkomx naraw kif naħukom xorta waħda ta' u nirringrazzja l-kollegi fil-fatt tal-isforzi li qed isiru minn wara l-kwinti. Meta tfal ikunu ħajbdew jitalmu jimxu, tinnota kif ankuma meta jagħtulhom l-ewwel passi huma waħedhom qed jagħmluha, inti qed hemm biex tipprova tilqalhom u tieħu ħsieb li ma jaħbtux ma' x'imkien, jaqgħu u inti x'tagħmel. Tnewwidulhom subajk b'mod naturali, jaħtfulek subajk u tgħinhom biex jerġgħu jqumu ħalli jibqgħu mixjin. Qed jitgħallmu, qed jikbru. Dika għandna bżonn nitrasferuha anke fit-tagħlim formali kemm jista' jkun qed nagħmlu sforzi u kemm jista' jkun qed jidħol dat tip ta' approach għad fadlilna ħafna x'nagħmlu għalfejn. Għax malli nidħlu formal education u mbagħad dan il-proċess naturali tat-tagħlim ħafna drabi ma jibqax daqshekk naturali u jsir iktar artifiċjalizzat. U nibdew minflok il-bniedem nenfasizzaw li għadu fil-proċess li jitgħallem, nibdew nitkellmu kif aħna mdorrin u noqogħdu attenti anke aħna kif nużaw diskorsna, sew bħala ġenituri u anke bħala edukaturi, minn hawn fostna edukaturi, għadda weħel dak id-diskors ma jgħinx. Sa at one point in life ħatiġri iva illi mbagħad we are assessed and the judgment is made on us. Intkom qed tiġġudikaw anke li l-ħin kollu niġġudikaw il-xulxin u nifhmu li għandha tiġri imma fil-proċess ta' età tenera fejn tfal għadhom qegħdin jibdew jiżviluppaw hemmhekk l-iskop tal-assessjar huwa biex il-bniedem ikompli jitgħallem. Dak hu l-iskop li jifhem fejn qiegħed ħalli jkompli jikber minn fejn qiegħed bħalissa. Għalhekk ġifieri l-iskop tagħna bħala ġenituri huma dawk it-tliet elementi u anke tagħna bħala skejjel. Li nħobbu lil uliedna, li nofru ambjent safe u li nofru ambjent stimulanti. U taraw kif il-miraklu iseħħ min-naħa ta' uliedna jkunu huma li jirnexxielhom imbagħad jitgħallmu. U dak hu li tkidu tkomplu tibqgħu tieħdu ħsieb matul l-esperjenza skolastika tagħhom. Kif ħaturu l-imħabba tagħkom, kif ħaturu li hemm dejjem dawn l-ambjenti safe, kif ħaturu li hemm dejjem ambjent stimolanti. Propju billi tħarsu lejn kull waħda minnhom. Kif ħanuri l-imħabba malli jiġu lura u jiena nasal lura mix-xogħol nifhem li kulħadd għandu ħafna impenji, imbagħad niftaħu nagħlaq parentesi fuq l-impenji li aħna għandna wkoll. Imma malli jkollna l-ewwel ċans. Kif mort illum nuru interess. X'għamiltu sabiħ? Anke jekk hemm xi ftit affarijiet ta' tħassib, x'qed idejqek, x'qed jinkwetak?
nippruvaw nifmu ma nallarmawx, imma tajjeb li nibdew nipproċessaw ftit l-esperjenza flimkien. Bonġu, Sinjura Zammit, l-għażla tiegħek għal Jade, please. Saint Monica Mosta għal Jade, grazzi Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. L-ambjent safe ġaħettilkom kif, il-bejta, l-kunċett tal-bejta li tkun sigura li tfal meta jiġu lura dar jafu li għandhom moħħhom mistrieħ u jistaw b'xi mod they regenerate themselves iktar ma jikbru iktar dik tibda ssir daqsxejn challenging saret, imħabba daw. Bonġu, Sinjura Camilleri, l-għażla tiegħek għal Daniel, please. Bonġu. Saint Monica Mosta għal Daniel, grazzi Sinjura ġodda tajba. Għalfej qed ngħidu ħabba dawax. Aħna meta konna għadna żgħar u forsi l-maġġoranza tagħkom hekk intkom ukoll għalkemm issa l-ġenerazzjonijiet qed bdejjin bidlu jista' jkun anke intkom teġa kellkom meta kontu żgħar ħafna minn daw id-devices. Bonġu, Sinjora Ċantar, l-għażla tiegħek għal Ġulja. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Ġulja, grazzi Sinjura ġodda tajba. Meta ma kenniex daw id-devices, aħna konna nitlu fid-dar tagħna, konna nitlu nerġgħu f'dik il-fosqa sejfa għalina. Bonġu, Sinjura Kuxkiri, l-għażla tiegħek għar-Ruby, please. Saint Monica Gżira Ruby, grazzi Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. Thank you. U dawna waqqaw dik il-barriera bej barra u ġewwa, tfal tagħna llum jibqgħu f'kuntatt kontinwu iktar ma jikbru, mhux fl-età tenera ta' tfal tagħkom għandi nifhem u nimmaġina u nittama għalkemm jafhem xi platforms li jippermettuha wkoll. Imma iktar ma jikbru, iktar tibdew tirrealizzaw li dak kollu li qed jesperjenzaw barra mid-dar iġorruh magħhom il-ħin kollu f'djarkom ukoll. U inti minn lik li qiegħda fil-kama tas-sodda tagħha l-kwiet, forsi qed tilab xi ftit jew tagħmel xi xogħol, imma fil-fatt għandha ħafna influwenzi diħlin minn barra. Minn sħaba wkoll il-maġġoranza tagħhom ikunu pożittivi. Xi drabi jkun hemm xi elementi mhux sbieħ li tajjeb li nintervjenu nifhmu x'ikun għaddej għax tindunaw it-tfal ikunu mtaqlin. Niġu għal dak il-punt. Jiġifieri importanti, safety sewwa u li kemm jista' jkun l-ambjent tad-dar ikun stimulanti b'ħafna affarijiet li nafu li għanqlu interess fit-tfal, mhux biss devices teknoloġiċi li huma importanti li jkun hemm, imma affarijiet oħrajn ukoll, affarijiet anke iktar tactile. Ma' żmien qegħdin nibdew ftit nitilfu ċertu ħiliet li l-bniedem għandu u li jkun dnub jekk nitilfuhom. Anka s-sens tal-kitba, illum iktar nafu niswajpjaw milli nafu nikdbu serna ħafna nies. Ġifieri undefined motor movements li tfal irdu jagħmlu biex jiktbu, anka l-kunċett li taqbad il-pinna, anka kif toqob bil-qiegħda se mhux xi wieħed noqob bil-qiegħda sewwa ħafna. Imma l-occupational therapist tagħna fil-fatt fis-segretarjat tfakkarna kif anka is-sitting posture tagħmel differenza ħafna kif jiktbu mbagħad it-tfal. Bonġu, Sinjura Livari, l-għażla tiegħek għal Zejli naħseb u x'hekk. Sewwa, ekku, Santa Monica Mosta, grazzi Sinjura ġodda tajba. Grazzi. Sewwa, nofrulhom opportunitajiet, anka li jkollhom ċans li daqsxejn żebat, all right, mhux li ħamġulkom id-dar u jħarbtu l-affarijiet. Bonġu, Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Emma, please. Good morning. Your choice, please. Good morning. Il-linja daqsxejn mhux ċara. Saint Monica fimta, ma fimx u waqgħet il-linja fil-fatt. Ħudu paċenzja jerġgħu qabdu niftit ma' Sinjura Grek jekk jogħġobkom. Għax ta' Saint Monica wasanna. Sakemm nistennew mela s-Sinjura Grek jirnexxinna nerġa' naqbdu magħha. Kont qed ngħid, offru affarijiet li huma safe, imma araw li jkun hemm varjetà. Kotba mhux biss dejjem digital books jew digital reading, anka kotba f'idejhom, anka l-fatt li tqattaw ftit ħin niftakar anka l-isforzi li konna nagħmlu jiena u l-mara li npoġġu bil-qiegħda fuq is-sodda ma' ġenb it-tfal tagħna u naqrawlhom, ġieli norqdu aħna qabel jorqdu huma u jqajmuna. Bonġu, Sinjura Grek, mill-ġdid l-għażla tiegħek għal Emma, please.
Gżira, yes. Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Bye. Kemm infakkar ftit, please, baxxu d-devices. Bonġu, Sinjura Ġus, l-għażla tiegħek għalema jekk jogħġbok. Bonġu. Thank you very much, Saint Monica Gżira għal Emma. Thank you very much, Sinjura ġadat tajba. Esperjenza sabiħa ħafna, li tkun qiegħed f'kuntatt fil-qrib ta' tfal tagħkom anke tanqhomx daqsxejn magħkom, taqrawlhom u taraw l-interess li huma jkollhom dero lejkom aktar milli lej il-ktieb, imma bekk imbagħad titrawhem din in-namra u din l-imħabba għat-tagħlim. Bonġu, Sinjora ta' Bonevalletta, l-għażla tiegħek għal Olivia, please. Bonġu. Saint Monica Gżira l-Olivia, thank you very much, have a nice day. Thank you, bye-bye. Sawa, bekket anqlu l-ambjent stimolanti d-dar. Ħajinbidel matul is-snin, imma tajjeb illi jibqa'. Bonġu, Sinjura Paċ, l-għażla tiegħek għal Kate hekk jogħġbok. Saint Monica Gżira għal Kate. Grazzi ħafna, Sinjura, kompliment ġadat tajba. Bye-bye. Grazzi, bye-bye. Sawa, mela, tkellimna fuq nemmen jiena waħda mill-iktar affarijiet importanti li rwol tagħkom bħala ġenitur ma' wliedkom. Bonġu, Sur Fenek, l-għażla tiegħek għal Kara, please. Saint Monica Gżira għal Kara, grazzi ħafna, Sur Fenek, ġadat tajba, bye-bye. Thank you. Għandkom rwol ieħor x'tifdu. Dak ta' ġenituri, il-job description ma tispiċċa qazza, ġifieri, u tibqa' dejjem tiskopri dak fl-aħħar jagħmlulek. And anything else that is required by your children, actually. Dejjem tiżdied dik il-lista. Bonġu, Sinjura Borġ, l-għażla tiegħek għal Emma Marie, please. Saint Monica Gżira l Emma Marie, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Hija marbuta wkoll ma' relazzjonijiet, imma din id-darba mhux mat-tifla tagħkom li ġa semmejna, imma mal-iskola. Din hija relazzjoni importanti ħafna illi ħattawwa l-ammont ta' snin. Bonġu, Sinjura Riolo, l-għażla tiegħek għal Emma, please. Saint Monica Mosta għal Emma, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye-bye, thank you, good day. Hemm ta' min ħaddum is-6 snin tal-primarja, hemm ta' min ħaddum il-11 sena kollha tal-primarja u s-sekondarja. Sinjura Kaminżuli, bonġu, l-għażla tiegħek għal Marija. Saint Monica Gżira għal Marija, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, good day. Jekk mhux iktar għal min ikompli sixth form fil-kulleġġ wieħed illi kellna llum inserta li għandu sixth form tiegħu wkoll, però snin estensivi ta' relazzjonijiet li rridu nrawmu. Bonġu, Sur Fava, l-għażla tiegħek għal Sinjura, sorry, Sinjura Fava, l-għażla tiegħek għal Zoe, jogħġbok. Saint Monica Gżira għal Zoe, grazzi Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you, good day. Skużani, tankun għaddej daqsxejn waħda irrankat minn ħaġa l-oħra. Mela, biex nibnu relazzjoni mal-iskola, ma tridx wisq u fl-istess ħin titlob daqsxejn għal minnaħa tagħna wkoll. Bonġu, Sinjora Portelli, l-għażla tiegħek għal Ħejli jekk jogħġbok. Bonġu. Saint Monica Mosta għal Ħejli, grazzi Sinjora ġadat tajba. Bye, good day, bye bye. Wara li kalla jrid tagħmlu reġistrazzjoni tagħkom illum, mill-uffiċċju tagħna ħadd irċievu email fejn ħadd tiġu mitluba biex tagħmlu l-pagament għall-għażla li tkunu għamiltu u minn minnkom irid jagħmel waiting list ukoll jista' jagħmel waiting list. Dawk illi ħajjibqgħu ma jagħmlu l-ebda għażla ta' xejn ikollhom biss iċ-ċans li jagħmlu waiting list. Imma dawk li jagħmlu l-għażla mela ħajamlu pagament u mal-uffiċċju tagħna waqfet il-komunikazzjoni. Il-komunikazzjoni mbagħad li jmiss. Tajjeb, ħafna bonġu Sinjura Karwana, l-għażla tiegħek għal Ilarja Farrugia, please. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Ilarja, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye-bye, thank you, good day. Il-komunikazzjoni li jmiss mbagħad tkun mill-iskola. Mill-kap tal-iskola normalment, jew l-school secretary tkun qed tikteb għan-nom tal-kap. Sinjura Kaminżuli, bonġu, l-għażla tiegħek għal Kira, please. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Kira, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba.
jew xi assistant kap li jkun assenjat responsabilta li jħossib in new entrants u hekk. Anyway, an official person from the school will be contacting you u jgħidilkom l-ewwel dettalji biex tibdew issiru marfa aktar fuq l-andament kif ħajproċedi. Ħafna drabi mbagħad hemmhekk fejn ħatibdew issiru tafu x'inhuma channels of communication, your points of contact mal-iskola. Good morning, Ms. Rafael. Your choice for Nora Teresa, please. Good morning. Your choice, please. Saint Monica Gżira for Nora. Thank you very much. Have a nice day. Sewa wis, araw li tieħdu nota ta' dawn il-point of contacts, ħafna minnhom illum ħajsemmulkom xi school platform, hemm diversi service providers li jiġu użati mill-iskejjel. Bonġu, Signora Camilleri, l-għażla tiegħek għal Andrea, please. Bonġu. Saint Monica Gżira l-Andrea. Grazzi, Signora ġadet tajba. Bye-bye, good day. Xi emails li tkunu tistgħu tużaw, telephones, when necessary. Bonġu, Signora Sacco, l-għażla tiegħek għal Eve May, please. Eva May, yes. Saint Monica Gżira l-Eva May. Grazzi ħafna, Signora ġadet tajba. Bye-bye, good day. Forsi, tajjeb, grazzi. Għaxin kun smajt it-tut ġovidnija ta' ma jħinniex ħafna. U naraw li l-ewwel sinjal li aħna qegħdin nibnu din ir-relazzjoni hu illi nużaw il-point of contact li jgħidulna li kemm jista' jkun meta niġu biex nagħmlu kuntatt mal-iskola, nużaw iċ-channels li jkunu spjegawna huma. Good morning, Mrs. Dabono. Your choice for Nola, please. Good morning. Saint Dorothy Zebuch for Nola. Thank you very much. Have a nice day. Sawa ġifiri jekk għalulkom isma' għal daw l-affarijiet użaw il-platform, għal daw l-affarijiet użaw email, għal daw l-affarijiet biss użaw il-telefon, kemm jista' jkun nimxu ma' dak il-parir illi huma jkunu tawna. Signora Borġ, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Mija, please. Saint Monica Gżira għal-Mija. Grazzi ħafna, Signora ġadet tajba. Moħħi, kif jagħmel? Grazzi. Mela. U bekk nibdew l-ewwel sinjal ta' rispett min-naħa tagħna. Punt importanti ieħor, nagħmlu lil nfusna kemm jista' jkun disponibbli meta jkun hemm mumenti ta' encounters. Dawn ivarjaw. Ħajkun hemm formal encounters marbuta ma' feedback li nirċievu fuq it-tfal tagħna. Bonġu, Signora Falzon, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. Saint Dorothy's Ħazzebuċ, grazzi Signora ġadet tajba. Bye, thank you, good day. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla tas-Sinjura Falzon għalaqna wkoll Saint Dorothy Zebuċ li kull ma kellha kienu żewġ postijiet available din is-sena fil-fatt u għandna lil Debono, Nola u Falzon Ġulja illi fil-fatt huma żewġ studenti ġodda li ġew reġistrati għal Saint Dorothy Zebuċ. Sewa wis. Is-Sinjura Baldacchino Palmir, l-għażla tiegħek għal Mila Rose, please. Good morning. Good morning. Saint Joseph Slim għal Mila Rose. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Bye-bye. Proset, wasanna number 50 fil-fatt li Mrs. Sawal 51 mixin b'ritmu tajjeb ħafna ta' nirringrazzjawkom. Bonġu Sinjora Kutajjar, l-għażla tiegħek għal Mikela. Waqgħet il-linja ta' Sinjora Kutajjar ikkeġobkom terġgħu taqbdu ftit magħha jkun. Mela ħajkun hemm dawk il-formal encounters fejn ingħataw feedback fuq it-tfal tagħna, parents days, parents evenings, le. Hemm uħud minnhom li jkunu physical, oħrajn li saru jkunu online minn wara l-COVID skoprejna dil-lodda komda għal kulħadd sewwa l-iskola biex torganizza ċertu affarijiet kif ukoll għalikom illi tkunu tistgħu minn ma tinqalgħu fuq il-post tax-xogħol tagħkom għal ħin twil xorta tistabbilixxu kuntatt meta jkun offrut lilkom dak il-mezz. Kemm jista' jkun għamlu l-ħin tagħkom disponibbli għal daw it-tip ta' encounters. Xi drabi taf tgħid li jisma' imma jiena għall-grazza tal sejra sewwa t-tifla. Signora Kutajjar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mikela, please. Bonġu.
Saint Monica Gżira l-Mikela, grazzi Sinjura ġadat tajba, bye, good day, thank you. Essaċ m'għandix xnejdilhom u ma nasibx ta' jgħidu li wis affarijiet oħrajn. Hemm affarijiet tajjeb tirrifletti aktar dwarhom. L-ewwel nett aħna qatt ma nkunu nafu b'mod sħiħ laqqas lil nafus naħseb wara tfal tagħna. Bonġu Sinjura Briffa, l-għażla tiegħek għall-Valentina, please. Saint Angela, ir-raba tal-Valentina. Grazzi Sinjura ġadat tajba. Dawk minnkom il-juma familjari daqsxejn ma' psikoloġija u hekk leġi li studjaw il-Ġoħari Window, dawk li Google ftit tal xi ħaġa ġdida interessanti wkoll li aħna qatt lil nfusna ma nafu kompletament sew aħseb wara lill-oħrajn. Bonġu, Sinjura Zoppardi, l-għażla tiegħek għal Maja Jane, please. Saint Joseph bla tal-bajda għal Maja Jane, grazzi Sinjura ġadat tajba. Hemm dak l-aspett ta' uliedna li jkun jafu aktar ħadd ieħor milli nafu aħna. Signora Barbara, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mija, please. Saint Francis Birkirkara għal Mija, grazzi Sinjura ġadat tajba. U jekk fim tajjeb qed jgħiduli illi Iva Saint Francis Birkirkara għalaqnija ukoll għalhekk ħanerġgħu naqraw it-tfal il-ġodda li ġew reġistrati għal din l-iskola. Kalita Krishiva, Debono Valentina, Barbara Mija huma it-tfal il-ġodda li ġew reġisterda Saint Francis Birkirkara, nawgurawlhom bħalma nawguraw ukoll lill-istudenti ta' qabel li forsi għalija ngħid nawgura ftit ilu. Bonġu Sinjura Kutajjer, l-għażla tiegħek għal Karolina, please. Saint Monica Mosta għal Karolina, grazzi Sinjura ġadat tajba. Sakemm nerġa' naqbad fejn kont, skużawni xi nitfixkel malajr imbagħad. Daqsxejn pawsa, imbagħad nasal. Nagħtu ftit ċans u nerġa' nkomplu minn fejn ħallejna. Signora Montebello, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ena, please, bonġu. Saint Joseph Slima għal Ena. Grazzi ħafna Sinjora ġadat tajba. Yes, tiġrili. Mela, kont qed ngħidilkom nagħmlu nafusna disponibbli biex insiru nafu tfal tagħna kif qed jarawhom anke l-oħrajn. U l-edukaturi qed jaraw il-uliedna sew mill-aspett akademiku, imma anke minn aspett aktar holistiku, aktar soċjali, il-kwalitajiet kollha tal-persuna. Bonġu, Sinjura Bela, Darmanina Bela, l-għażla tiegħek għal Naja, please. Bonġu. Saint Joseph Paula għal Naja, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye, thank you. Għalhekk tajjeb illi immorru with our own ideas ta' tfal tagħna, imma mmorru wkoll lesti li nisimgħu ftit l-edukaturi kif qed jarawhom minn dawn it-tfal tagħna. U nifhmu aħjar għax niskopru aspetti li kieku mingħajr dik il-lenti oħra esterna ma nkunux kapaċi niskopruha dwar uliedna. Barra minn hekk hemm element ieħor importanti ħafna illi jista' jkun jisboq dan li għadni kif qed ngħid. Il-tfal tagħna jarfu li aħna lesti nagħmlu l-ħin from our busy schedules le għalihom. Is-Sinjura Tart Portugues, bonġu, l-għażla tiegħek għal Eżme, please. Bonġu. Saint Joseph Slima għal Eżme, grazzi ħafna, ġadat tajba, bye, good day. Bonġu, Sinjura Ċilja, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. Saint Monica Gżira għal Eliza, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Faltana jafu li ħana impenjati, jafu li ħanna ġurnata tagħna mimlija u japprezzawa meta aħna niksru dik ir-rutina għalihom u bil-kontra jħossuha meta ma nagħmluhiex. Bonġu. Bonġu ma' Sinjura Borġ għal Katrina, Saint Monica Gżira jekk fim tajjeb u xekk kemm tikkonfermaw li grazzi ħafna, grazzi. Mela, issa mhux qed ngħid li bil-fors dejjem irid ikun available kulħadd, ejja nkunu reasonable aħna bejnietna wkoll li jkun hemm xi ħadd miż-żewġ ġenituri li jkun disponibbli. Teġa' sforzu nifhimha jekk jistgħu it-tnejn tant l-aħjar, imma li jkun hemm xi ħadd teġa'
huwa indikazzjoni tajba. U li kemm jista' jkun dak xi ħadd ma jkunx dejjem l-istess, jekk taf li xi ħadd wieħed biss se jkun jista' jagħmel l-effort li jmur. Nippruvaw li t-tfal tagħna ma jirrealizzawx li jgħidu dejjem il-mama jew dejjem il-papa biss jiġu. Good morning, Miss Hernandez Perez, your choice for Ophelia Rose, please. Santa Monica Mosta, thank you very much, have a nice day. Bye-bye, thanks. Għax it-tfal jibdew jaslu għal daw il-konklużjonijiet, allura għanajnuhom li aħna kulħadd għandu interess fil-ħajja sħiħa tagħhom, inkluż fl-esperjenza edukattiva tagħhom. Mela hemm dawk l-encounters, ikun hemm mbagħad xi attivitajiet oħrajn matul is-sena illi joffrulna spazju biex nippruvaw nipparteċipaw ukoll. Sunjura Camilleri, bonġu, l-għażla tiegħek għal Chloe, please. St. Dorothy's Slima Chloe, thank you very much, have a nice day. Bye-bye. St. Dorothy's Slima għal Chloe. Minnom hemm celebrations, Christmas concerts, activities oħrajn, ġili xi fun days, ġili xi family activity, m'hemmx għalfejn bil-fors tattendu kull ħaġa, però kull fejn tistgħu attendu. Tejn ħafna it-tfal japprezzaw ammens, tejn ħafna anke r-relazzjoni li qegħdin nibnu mal-iskola. Bonġu, Sinjora de Bonopiscopo, l-għażla tiegħek għall-Lajla, please, bonġu. St. Monica Mosta għall-Lajla, grazzi Sinjora ġadat tajba, bye, thank you, good day, bye-bye. Mela kemm jista' jkun. We take advantage minn dawn l-opportunitajiet to establish this relationship mal-iskola. Tgħidli għalfejn dan kollu. Importanti għax dejjem sabiħ li rrawmu daw ir-relazzjonijiet tajbin bejnietna. Imma importanti wkoll għax konvint li matul is-snin xi mument fejn mhux neċessarjament se nkunu qegħdin naqblu ħafna ma' dak li naraw qed jiġri fil-ħajja ta' wliedna jaf ninsertaw. Bonġu, Signora Vella, l-għażla tiegħek għall-Enor, please. Bonġu. St. Monica Gżira l-Enor, thank you very much, Signora ġadat tajba, bye-bye, good day. U kemm tagħmel differenza illi f'dak il-mument fejn aħna forsi kellna bżonn nesprimu xi ftit ħassib illi konna mal-iskola dwar xi għażla oħra li tkun saret. Bonġu, Signora Vella, l-għażla tiegħek għal Dorsi, please. Bonġu. St. Monica Gżira għal Dorsi, grazzi ħafna, Signora ġadat tajba. Tagħmel differenza kbira, le? Inti jekk ħatmur titkellem fuq xi ħaġa mhux daqstant pjaċevoli ma xi ħadd illi miegħu taġa hemm relazzjoni, iva xorta hemm niskumdita, imma mod ieħor milli qed tibda titkellem fuq xi ħaġa daqsxejn waħda mhux fuq nota tajba biex ngħidula hekk mingħajr ma hemm relazzjoni stabbilita. Dejjem tagħmilha aktar challenging biex dawk l-affarijiet jippruvaw nissorvolawhom. Bonġu, Sinjura Cuomo, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. Bonġu. St. Angela Msida, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye-bye. Thank you. U anka f'dawk il-momenti nitlob illi nirriflettu ftit u ma naġġux b'impulsività. Jista' jkun hemm diversi sitwazzjonijiet li jitolbu illi aħna nistabbilixxu kuntatt mal-iskola biex nesprimu some form of dissatisfaction ħanejdula hekk mis-servizzi li qed nirċievu. Bonġu, Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Eve May, please. Good morning. St. Monica Mosta għal Eve May, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bonġu, Sinjura Bsajla, l-għażla tiegħek għal Martina, please. St. Monica Gżira għal Martina, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye-bye, thank you. Daw jistgħu jvarjaw minn xi issues li jkunu nqalgħu anke ma' xi peers oħrajn, ma' xi tfal oħrajn, għal issues li jista' jkun kellna ma' xi deċiżjoni tat-teachers, għal deċiżjonijiet li forsi ħall management ivarjaw ħafna. Jiena ngħid ejja nżommu l-ewwel nett l-affarijiet relattivi ħafna. Bonġu, Sinjura Baldacchino, l-għażla tiegħek għal Pearl, please. Bonġu. Xej, għajdenna.
St. Joseph Blata l-Bajda, grazzi lilek u ġotat tajba mela St. Joseph Blata għal-Perl. Tgħidli iż-żommhom relativi ġifieri nitfgħu kollox taħt it-tapeti jien qed tgħidilna inti li assolutament mhux hekk qed ngħid. Jien qed ngħid. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għalajja, għajdri biex nagħmel pronunciation tajba tat-tifla. Għalajja sewwa, mela l-għażla tiegħek għal-għalajja please. Saint Monica Gżira għal-għalajja, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you, good day. Li qed ngħid ejja nifhmu id-diffikultà u ejja nittrattawha bl-importanza li jistħoq ilha. Bonġu Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għall-Lora Marie please. Saint Monica Gżira Lora Marie, grazzi ħafna Sinjora ġadat tajba, bye-bye, thank you, good day. Hemm ċertu issues li iva jista' jkun aħna ma nkunux kuntenti bihom, imma li mhux neċessarjament dejjem jinneċessitaw li we escalate b'tali mod u maniera li bil-forsi dun involvu l-management tal-iskola u hekk. Bonġu, jekk fim tajjeb is-survella sewwa qed ngħid? Is-Sinjura li ma fimx tajjeb. Mela, is-Sinjura Vella, bonġu, l-għażla tiegħek għal Rejna, qed nifhem tajjeb? Rejna, yes, l-għażla tiegħek għal Rejna, please, mela. Saint Monica Gżira Rejna, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye-bye, good day. Hemm affarijiet li nistgħu ngħidu minix kontent ħafna bihom, però m'hemmx għalfejn issa inkabbar aktar minn tant, m'hemmx għalfejn neċessarjament dejjem ninvolvi lill-management, ejja nipprova anke nittratta l-issues at the appropriate level skont again iċ-channels li jkunu poġġew għad-dispożizzjoni tagħkom min-naħa tal-iskola. Bonġu Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Ellie please. No choice, yes, thank you Sinjura fimnik, grazzi tajba, mela no choice għal Ellie għax ħatibqa' fil-fatt fl-iskola fejn teġa qiegħda reġistrata kienet teġa s-sena l-oħra. Tajjeb, ħafna. Skużawni. Bonġu, Sinjura Kaskun, l-għażla tiegħek għal Anna, please. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Anna, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba. Issa fejn mbagħad vera jitlob illi irridu nitkellmu anke mal-head of school, jew hekk, yes, by all means, ejja naraw li nittrattaw li xi anke mal-head of school. Dejjem immorru with a respectful, yes, assertive, but very respectful attitude. L-assertività fil-verità titlob ir-rispett ukoll fiha nfisha. Sinjura Falzon, l-għażla tiegħek għal Ejli, please. Saint Monica Gżira Lejli, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba. Sewa li inti tmur. Iva taf li x-xuż tiegħek x'inhuma, ħatejdhom b'mod miftuħ. Imma ħatejdhom b'mod rispettuż u ħatejdhom anke b'mod li lest illi tisma' lil ħadd ieħor ukoll. Bonġu Sur Muscat, l-għażla tiegħek għal Filippa please. Sinjura Muscat, illum irid neqleb il-ġeneri bil-fors. Bonġu Sinjura Muscat, l-għażla tiegħek għal Filippa please. Saint Monica Mosta għal Filippa, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba. Ta' biex kemm jista' jkun inkunu qed nersqu lejn sitwazzjonijiet li jistgħu jkunu delikati imma b'mod miftuħ li nirriżolvuhom aktar milli neskalaw il-konflitti li ma jwassalx għal ġid għal ħadd żgur mhux l-inqas għat-tifla tagħkom. Kemm jista' jkun l-attitudni tagħti tkun waħda dejjem ejja naraw ħolqod diffikultà, ejja naraw kif tista' tiġi risolta. Intom tagħmlu sforzi tagħkom bħalma nifhem li tridu tsiru sforzi tagħhom ukoll min-naħa tal-iskola. Li ħafna drabi jsiru. Xi drabi jaf ikun hemm xi diffikultajiet ukoll, ħadd minnha mhu perfett. U dak wassalni għal punti ieħor li xtaqt naqsam magħkom illum. Bonġu, Sinjora Sammut Grogan, l-għażla tiegħek għal Megan, please. Bonġu. Saint Monica Gżira għal Megan, grazzi ħafna Sinjora ġadat tajba, bye-bye, good day. Intom issa jekk mhux ġa intom parti minn din il-familja kbira tal-iskejjel tal-Knisja, ħassiru, kull min qed jirreġistra it-tfal tagħhom fi skolament tagħna qed isir parti minn din il-familja kbira tal-iskejjel tal-Knisja. Illi tajjeb illi allura tkunu marfa ftit iktar dwarhom għax mhux neċessarjament għalkemm huma magħrufa bħala skejjel, mhux neċessarjament nifhmu dejjem eżatt ċertu realtajiet tal-iskejjel tagħna. U għalhekk ħanieħu l-opportunità biex
nejnkom tifmu ftit iktar dan is-settur f'pajjiżna. Bonġu, Sinjura Tewma, l-għażla tiegħek għal Kamil Marjan, please. St. Joseph Blata għal Kamil. Grazzi ħafna, Sinjura ġad tajba. Bye, thank you, good day. Aħna nisejħu settur għax hemm affarijiet li iġibuna flimkien li jaqduna aħna bħala settur edukattiv. Aħna t-tieni l-ikbar settur wara dak tal-Istat. Bonġu, Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal-Eve, please. Bonġu. St. Joseph Paula għal-Eve. Grazzi ħafna, Sinjura ġad tajba. Bye, good day. L-ikbar settur f'pajjiżna huwa dak tal-Istat u dak is-settur jinġi flimkien għalfejn għax l-iskejjel kollha huma owned mill-Istat. Bonġu, Sinjura Gatt, l-għażla tiegħek għal-Martina, please. Bonġu. St. Monica Mosta għal-Martina. Grazzi, Sinjura ġadet tajba. Bye, good day, thank you. U hemm fatturi oħrajn li jagħmluhom komuni, ma they are essentially owned by the same governing body li huwa l-Istat. Dak huwa l-owner tal-iskejl tal-Istat u dak iġibhom flimkien. Allora l-iskejl tal-Knisja li huma t-tieni l-ikbar settur aħna bejnietna għandna 55 skola immexxija minn 45 kap ta' skola differenti għax hemm minnhom li għandhom aktar minn skola waħda ta' titmexxija tagħhom. Wieħed u ieħor nimpjegaw ma' 3500 impjegat, il-maġġoranza kbira tagħhom edukaturi imma mhux biss, u kollettivament ukoll we cater for almost 17,000 students. Bonġu, Sinjura Grima, l-għażla tiegħek għal Sophie, please. St. Monica Mosta għal Sophie. Grazzi ħafna, Sinjura. Ġodat tajba baj. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla anka St. Monica Mosta fil-fatt iva intliet u ħankun qed naqrawlkom ir-reġistrazzjonijiet li saru llum għal din l-istess skola. Mela. Pule Bettina, Attard Kristina, Fortunio Farrugia Francesca, Darmanin Nora, Galia Huskinson Faith, Karabot Nadia, Farrugia Holland Kay, Zammit Jade, Camilleri Daniel, Olivari Farrugia Zejli, Riolo Emma, Portelli Haley, Kutajar Carolina, Hernandez Perez Grishti Ophelia Rose, Debono Piscopo Laila, Sammut Ivi May, Muscat Filippa, Gatt Martina, Grima Sophie. Nawguraw hemmhekk il-dawk l-istudenti l-ġodda ta' St. Monica Mosta. Mela. Bonġu, Signora Gallia Pellicano, l-għażla tiegħek għal Victoria, please. Teresa Nuzzo, yes? Daka fil-malimis tambat, mux kif spiegawlek il-kollegi, l-lum għedna reġistraw it-tifla, ok? Thank you very much, thank you, bye-bye, good day. Tajjeb. Imxu dejjem mal-gwida li tukom il-kollegi tiegħi, tinsewx l-iktar persuni tekniċi f'dan il-proċess mhuwiex jiena ma' mal-kollegi tiegħi. Signora Sammut, bonġu, l-għażla tiegħek għal Clarissa, please. St. Monica Gżira għal Clarissa, grazzi ħafna, Signora ġadet tajba. U qed jgħidu li fil-fatt li għalaqna wkoll St. Monica Gżira u l-istess kif għamilna naqraw ir-reġistrazzjonijiet għal din l-iskola. Balzan De Maio Giulia, Cardona Amy, Izzo Bartolo Izzy, Chantar Giulia, Kuxkiri Lindesberger Ruby, Grek Emma, Aġus Emma, Tabone Valletta Olivia, Paċ Kate, Fenek Kara, Borċ Emma Marie, Kaminzuli Maria, Fava Zoe, Farrugia Ilaria, Kaminzuli Kajra, Rafael Nora Teresa, Camilleri Andrea, Sacco Iva May, Borċ Mia, Kutajjar Michela, Cilia Elisa, Borġ Katrina May, Vella Eleanor, Vella Dorsey, Psajla Martina, Grek Alaya, Mikallef Laura Marie, Vella Reina, Kaskun Anna, Falzon Eili, Sammut Grogan Megan, Sammut Clarissa, nawguraw lill-istudenti l-ġodda ta' St. Monica il-Gżira.
Iva, kont qed ngħidilkom li bejwet u ieħor aħna għandna xi 16,800 student fl-iskejjel kollha tagħna. Imma xi ġibna verament flimkien. L-ewwel qabel kollox huma l-valuri kattoliċi li aħna nħadnu b'mod komuni. Bonġu, Sinjura Karwana, l-għażla tiegħek għal Amelia, please. Mela St. Francis, San Juan għal Amelia. Grazzi ħafna, Sinjura. Ġata tajba. Baj. U qed jgħiduli illi għalqet ukoll kif qed taraw mixin b'ritmu pjuttost għax kellna post wieħed biżbek St. Francis San Juan. Mela l-istudenta li għandna reġistrata hija fil-fatt Karwana Amelia u minn hawnhekk nawgurawla bħala studenta ġdida din l-iskola. Mela, bonġu, Signora Bartolo, l-għażla tiegħek għal Eve, please. St. Joseph Blata għal Eve. Grazzi, Signora, ġadat tajba. Bye, good day. Bonġu, Signora Ċeċi, grazzi, l-għażla tiegħek għal Marta, please. Bonġu. No choice, grazzi ħafna, no choice għal Marta. Bye, good day. Mela l-ewwel element huwa li nħadnu l-istess valuri ta' skola li hija Roman Catholic bħala valuri tagħha kemm ħafna minnhom illum huma miftuħa għal tfal u familji ta' reliġjonijiet differenti huma ftit illi għadhom jitolbu illi jkollhom iċ-ċertifikat tal-magħmudija tfal, il-maġġoranza jaċċettaw tfal minn reliġjonijiet u anke min ma jħaddar l-ebda reliġjon, imma l-iskola tibqa' dejjem dik ta' Roman Catholic denomination. Bonġu, Signora Stivala, l-għażla tiegħek Ruby Rose, please. Teresa Nuzzo għal Ruby Rose. Thank you very much, Signora ġadat tajba. Bye, good day. Dak l-ewwel element, il-valuri li huma komuni as a Catholic ethos fl-iskejjel kollha tagħna. It-tieni, anke bis-saħħa tal-ftehim illi ħankun qed insemmih bħala t-tielet element illi kien sar years back. L-iskejjel tal-Knisja sew f'Malta kif ukoll f'Għawdex, irridu jkunu rikonoxxuti tali mill-isqfijiet ta' dik id-djoċesi rispettiva. Mela l-iskejjel ta' Knisja f'Malta huma rikonoxxuti bħala skejjel ta' Knisja mill-Arċisqof Xikluna bħalissa u l-isfijiet ta' qablu u dawk li għad iridu jiġu fil-futur ukoll. Bonġu, Sinjura Xkembri, l-għażla tiegħek Rachel, please. St. Joseph Blata, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, bye, thank you. Sewa mela huma l-isqfijiet u l-isqof tewma fil-każ ta' Għawdex illi rrikonoxxu lill-iskejjel li għandhom joperaw fih dan id-djoċesi tagħhom bħala skejjel tal-Knisja. It-tielet huwa proprju l-ftehim li għadni kif aċċennajt għalih illi kien intlaħaq huwa ftehim seminali li kien intlaħaq fl-1991 kien hemm prekursuri għalih qabel. Bonġu, Sinjora Spiteri Mempil, l-għażla tiegħek għal Luċija, please. No choice għal Luċija, grazzi Sinjura ġadat tajba, bye, good day, thank you. Dana kien ftehim bejn ir-Repubblika ta' Malta u s-Santa Sede l-Vatikan illi fija l-Knisja ftehmet mal-Gvern illi tbieħ il-proprjetajiet tagħha mhux kollha parti sostanzjali però minnhom. Bonġu, Sinjura Borġ Gazam, l-għażla tiegħek għal Anna, please. St. Joseph Blata għal Anna, grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġadat tajba, bye, thank you. Biet parti sostanzjali mill-proprjetajiet estensivi li kellha l-Knisja dak iż-żmien lill-Istat u l-Istat biex jixtri dawn il-proprjetajiet obbliga ruħu li jibqa' jikkumpensa bħala reimbursement is-salarji tal-riżorsi umani tal-impjegati. Bonġu, Surrefolo, l-għażla tiegħek għal Ella, please. St. Joseph Blata għal-Ella, grazzi Surrefolo, ġadat tajba. Bye, thank you. Skużawni. Obbliga li jagħti ir-reimbursement tas-salarji tal-impjegati kollha neċessarji u hemm proċessi sħaħ biex nassiguraw ruħna li l-impjegati li jkunu hemm fl-iskejjel huma dawk li huma vera neċessarji u m'hemmx nies żejda kif l-istess jiġri anke fl-iskejjel tiegħu stess, hemm proċessi u dak huwa xogħol is-segretarjat li nintermedjaw fil-fatt bejn l-Istat u l-iskejjel tagħna. Kif ukoll jagħti biex inkunu korretti għal ftehim b'mod sħiħ 10% l fuq minn dak for general expenses. Mela l-Istat qed jagħti reimbursement tal-operation requirements li l-iskola għandha bżonn għall-human resources tagħha, għall-għalliema imma mhux biss,
anka all of the other ancillary staff illi hemm jassistu l-administrative staff, il-cleaning staff, kulħadd huwa meħtieġ biex l-iskola tkun se topera u jagħti wkoll 10% over and above that. All right? To make it simple, jekk jagħti b'100,000 € pagi, irid jagħti 10,000 oħra for general expenses. Biss nassikurakom li dawk mhumiex biżżejjed biex jinfdew l-ispejjeż kollha li jkollha skola u għalhekk bħala parti minn dak il-ftehim l-Knisja kienet obbligat ruħha li ma jibqgħux fee paying schools imma jistgħu jintalbu donazzjonijiet. U jaf ikun hemm minnkom tgħidlu iwa jien tittaddina minn għajn il-labra inti ma qisek hawn mhux xorta flus. Xorta flus imma hemm differenza kardinali. L-ammont u kemm huma obbligatorji. Mela. Hemm diversi skejjel tal-Knisja illi ħajjibatu reminders għalihom daw id-donazzjonijiet. Bonġu, Sinjora Sultana, l-għażla tiegħek għal Sophie, please, bonġu. Mela, Annalise, qed tismani importak jogħġbok terġ tikkonfermali li no choice minn naħa tagħna? Grazzi. Thank you very much. Thank you, Sinjora Sultana. No choice. Thank you. Bye-bye. Good day. No choice għal Sophie. Mela, skużawni. Jibatulkom anka reminders, forum differenti, hemm min jgħidlek plain and simple amount li jkun suġġerit lilkom, hemm min jgħidlek isma' aħna natant spejjeż, għandna tant tfal għamel id-division inti. Bonġu, Sinjora Manikolo, l-għażla tiegħek għall-Kamila, please. Bonġu. Saint Dorothy's Slima għall-Kamila. Grazzi ħafna, Sinjora ġaħat tajba. Bye, good day. Emmi ma jibatilkom xej. Emmi naqqas biss jafżakom illi b'xi mod intkom tistgħu tagħtu donazzjonijiet biss inħeġġiġkom li kull min jista' nitlobkom tassistu lill-iskola għax l-ispejjeż huma kbar ħafna u it-10% illi l-istat jagħti over and above tas-salarji bil-biex ifendi biex ta' kontijiet u hekk ta' dwar l-ilma tista' timmaġinaw tafu ta' djar tagħkom xiġu, immaġinaw ta' skola b'dak in-nies kollha xiġu l-kontijiet. Bonġu, Sinjura Borġ Sant, l-għażla tiegħek għall-Valentina, please. Saint Joseph Slima għall-Valentina, grazzi Sinjura ġara tajba. Aħseb u wara li tittiprova iżomm l-upkeep ta' binja bħal dik, tittiprova tejjeb dejjem ir-riżorsi li jkollok, tibdel l-majjar li kultant żmien ikollhom bżonn anke jiġu mibdula mħabba l-użu, l-ispejjeż huma kbar u kbar ħafna. Bonġu, is-Sur Aquilina, l-għażla tiegħek għall-Victoria, please. Saint Joseph Slima għall-Victoria, grazzi Sur Aquilina, ġara tajba. Bye, thank you. Mela, l-ewwel waħda hija propju li ħadd tiġu mħeġġa, imma mhux ħadd tiġu mġiela. Ħadd ma jista' jġielkom, hija dejjem ħatibqa' fid-diskrezzjoni tagħkom. Bonġu, Sinjora Grioli, l-għażla tiegħek għall-Pippa, please. Ismani minn fuq it-telefon, Sinjora, mhux minn fuq id-device, bonġu. Bonġu, l-għażla tiegħek għall-Pippa, please. Saint Joseph Blata għall-Pippa, thank you very much. Good day. Bye, thank you, bye-bye. It-tieni, bonġu, Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għall-Klara, please. No choice għall-Klara, thank you, Sinjura. Ġurnata tajba, bye, thank you. It-tieni hija fil-fatt anke fl-ammont. Sal-lum l-ikbar ammont li naf li qiegħed jintalab minn xi skejjel minn tagħna huwa ta' 600 € fis-sena. 200 € kull term għal kull student jew studenta. Bonġu, Sinjura Pellicano, l-għażla tiegħek għall-Marija, please. Saint Joseph Blata għall-Marija. Grazzi ħafna, Sinjura ġara tajba, bye, thank you. Kif tafu tajjeb, 600 € bejbet huwa forsi 10% ta' dak li jiswew l-independent schools lokali li tifhem l-ispejjeż li għandhom irdu jkopruhom biss minn hemmhekk. Bonġu, Sinjura Karabott, l-għażla tiegħek għall-Ġulja, please. Saint Dorothy Slima għall-Ġulja, grazzi ħafna, Sinjura ġara tajba, bye, thank you. Sewwa ġifieri dawk iż-żewġ differenzi kbar bejn il-fatt li qed nitkellmu fuq donazzjoni għal qed nitkellmu l-miżati normali li jintalbu minn independent institutions illum. Bonġu, Sinjura Zara, l-għażla tiegħek għall-Emma Rose, please. Saint Dorothy Slima l-Emma Rose, thank you very much, Sinjura ġara tajba, bye, good day. Sewwa,
kemm huma obbligatorji li mhumiex fil-fatt intom imħeġġa imma m'intomx obbligati u l-ammonti li huwa a fraction ta' dak li huma fil-verità l-ispejjeż li jitolbu indipendenti għax m'għandhomx reimbursement minn tal-istat bl-istess mekkaniżmu kif għandna fl-iskejjel ta' knisja, ġifieri nifhmu kull settur fir-realtajiet differenti li opera fih. Mela, Sinjura Farrugia, bonġu, l-għażla tiegħek għal Michela, please. St. Joseph Slima għal Michela. Grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Thank you. Mela, t-tielet konna qegħdin sewwa t-tielet element li ġibna komuni bħala skejjel ta' knisja huwa dan il-ftehim tal-91. Ir-raba element li ġibna flimkien huwa ftehim ieħor ġej għalih dalwaqt. Bonġu, Sinjura James, l-għażla tiegħek għal Kate, please. St. Joseph bla tal-bajda għal Kate. Grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Thank you. Mela, dak il-ftehim li ieħor fil-fatt bħalissa jgħid ukoll fil-medja ftehim simili għalih. Bonġu, Sinjura Vella Micheli, l-għażla tiegħek għal Bianca, please. St. Joseph Paula għal Bianca. Grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Bye, thank you, good day. Huwa dak il-ftehim bejn l-awtoritajiet tal-Knisja u l-Malta Union of Teachers li sal-lum tirrappreżenta l-gradi tal-edukaturi. Bonġu, Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek korreġini ħanejdu sew, għejdli kif għandin sejjaħ il-bintek. Għallin sej. Aislinn, sewwa, mela l-għażla tiegħek għal Aislinn, please. St. Joseph Blata għal Aislinn, proset, grazzi ħafna ġaħat tajba, Sinjura, bye-bye, thank you. Ma nirringrazzakom qed tgħinuni anke l-pronunzja, ma nkunx naf l-ismijiet kollha kif għandhom suppost jissemmew. Bonġu, Sinjura Dalli, l-għażla tiegħek għal Emily, please. St. Joseph Blata għal Emily, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, good day. Sewwa mela l-Knisja anke b'saħħa dak l-istess ftehim tal-91 flimkien mal-Istat kienu tnejn li huma ftehmu. Bonġu, Sinjura Kakija, l-għażla tiegħek għal Ella, please. No choice għal-Ella. Grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, good day. Illi l-Istat iva kien ħajku qed jagħti dar reimbursement u l-Knisja li qed tassigura ruħha illi jkun hemm l-istess kundizzjonijiet għal ħaddiema tagħha l-istess salarju ultimately illi jkun qed jiġi mgħoddi mbagħad anke mill-Istat bħala reimbursement. Allura, bonġu, Sinjura Muscat, l-għażla tiegħek għal Emma, please. St. Joseph Slima għal Emma, grazzi, Sinjura, ġaħat tajba. Bye, thank you. Għalhekk meta bħalissa nkunu qegħdin nisimgħu illi għaddejjin qed joqorbu nittamaw anke fit-tmiemhom it-taħdidiet bejn l-Istat u l-MUT. Bonġu, Sinjura Pollicino San Filippo, l-għażla tiegħek għal Georgia, please. St. Joseph Slima għal Georgia. Grazzi, Sinjura, ġaħat tajba, bye, good day. L-Istat ukoll qed jiftehim mal-MUT imħabba l-gradi tal-edukaturi, dak l-istess ftehim ħajġi ħafna minnu applikabbli għalina. Bonġu, is-Sinjura Lija, l-għażla tiegħek għal Elix, sewwa. Alice bit-Taljan, sewwa, l-għażla tiegħek għal Alice, please. St. Joseph Blata għal Alice, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, thank you. Skużawni. Good morning, Miss Graham għandi nifhem, ma jimportax. Mela, sewwa. St. Joseph Slima Nora, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, thank you, bye. Tajjeb, wis. Mela qed ngħidilkom dak il-ftehim li jsir mill-Istat issa tafu smajtu li jidher li hemm bidu ta' qbil, issa l-MUT tkun qiegħda fil-fatt telta' anke mal-membri tagħha biex tesponi l-prinċipji u d-dettalji. Bonġu, Sinjura Borċ, l-għażla tiegħek għal Mika, please. No choice għal Mika, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, good day. Biex il-membri jkunu jistgħu jivvotaw u jekk jaqblu kalla jrid jiġi ffirmat il-ftehim bejn il-MUT u l-Gvern. Il-parti finanzjarja kollha li jkun fih dak il-ftehim trid tiġi wkoll imbagħad trasposta għal ftehim li jkun trid jerġa' jiġi ffirmat mas-settur tagħna u l-MUT ukoll. Però dik il-parti aħna qasbis nitlu fin-negozjati tagħha l-parti finanzjarja huwa l-Istat li jkun qed jinnegozja. Bonġu, Sinjura Ġera, l-għażla tiegħek għal Stella jekk jogħġbok.
St. Joseph Slima għal Stella. Grazzi, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you, good day. Sinjura Farrugia, bonġu, l-għazda tijak għal Megan, please. St. Joseph Slima għal Megan. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye bye, good day. Tamela bekk dorna l-erba elementi li fil-fatt iġibuna fl-imkien bħala settur. Il-valuri, il-fatt li l-isqfijiet jiddikjaraw lil dawk l-iskejjel bħala skejjel tal-Knisja, il-fatt li hemm ftehim tal-91 u l-ftehim mal-MUT. Bonġu, is-Sinjura Greaves, l-astatija għal-Kora, please. Bonġu, no choice għal-Kora, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, good day, thank you. Ta' dawk l-erba elementi li jġibuna fl-imkien. Iżda, għalkemm aħna settur wieħed, u għalhekk rid nispjegaħħulkom dan kollu wkoll, kull skola, bonġu, Sinjura Paċ, l-għażla tiegħek għal Rajleja? Bonġu, l-għażla tiegħek għal Rajleja, please, mela. St. John Anti dar Rajleja, grazzi ħafna ġadat tajba, Sinjura. Bye, good day. Kull skola hija entità legali għalija waħda mill-oħra. Hija organizzazzjoni separata, distinta minn waħda l-oħra, anka minn mas-segretarjat. Aħna wkoll separati minn mal-iskejjel. Bonġu, Sinjura Spiteri Katania, l-għażla tiegħek għal Nora L, please. Saint Angela Rabat għal Nora L, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Għalhekk aħna meta qegħdin ninaqdu flimkien bħala settur, aħna nikkollaboraw imħabba dawn l-elementi komuni, imma ħadd minna ma jikmanda lil ieħor ħanuża l-Malti kif nifhmuh bejnietna. Bonġu, Sinjura Galja, l-għażla tiegħek għal Fejt, please. Bonġu, Saint Angela ir-Rabat għal Fejt. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, grazzi, bye, tant ieħor. Skużawni, mela qed ngħid dan għax f'moħħ ħafna hemm l-idea. Bonġu, Sinjura Magro, l-għażla tiegħek għal Bettina, please. St. John Anti tal-Bettina, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Illi, subħa speċi, l-isqof jew jiena mis-segretarjat nistgħu nikmandaw lil xi skola, le, aħna ma naħdmux b'dak il-mod. Apparti li anke l-prinċipji tiegħi jiena nemmen ftit ta' tmexxija li hija differenti minn dak. Naħseb li sbaħ xempju ta' tmexxija u dak li tagħna Kristu meta qed jaħsel saqaj l-apposti tiegħu, jurik hemmhekk servant leadership fil-fatt kif għandha tkun. Imma lil minn dak anka legalment aħna preklużi milli nistgħu nagħmlu dik, jien ma nistax nikmanda lill-ebda kap ta' skola ta' Knisja. Bonġu, Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Eli, please. St. Joseph Blata Leli, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, bye, thank you, good day. Jiena nikkollabora, nista' nissuġġerixxi, niggwida. Bonġu, Sinjura Thompson, l-għażla tiegħek għal Jade Joe, please. No choice għal Jade, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba, good day, bye. U dan qed ngħidu biex f'każ li intkom jiġi moment fejn dak id-disgwit li semmejna l-ewwel, ma jirnexxilkomx tirriżolvuh. Iva, tistgħu tħabtu l-bib tagħna. Aħna ma li tħabtu l-bib tagħna tas-segretarjat ħankunu qegħdin nistaqsukom. Inti ħdint mal-iskola, tkellimt mal-iskola, tħoss li eżawrejt kull forma ta' dialogu li jista' jkun hemm mal-iskola. Jekk ir-risposta tibqa' tkun iva, aħna ħanejnuk, imma ħanejnuk aktar bħala medjatur milli ħaġa oħra. Aħna mhux ħanidħlu hemm jisna xi bulldozer u ħaniddettaw lill-iskola isma' li ta' kif qed jgħidu huma jew bil-kontra maħniex qegħdin nagħmlu dak ix-xogħol. Aħna xogħolna u li kemm jista' jkun nikkultivaw dik ir-relazzjoni tajba li għandha tibqa' tkun hemm bejn il-ġenitur u l-iskola ta' wliedhom. U nħeġġu li l-partijiet kollha jifhmu l-perspettivi differenti ta' xulxin. Però nitlobkom li tifhmu din ir-realtà sabiħa ngħid jiena komplessa fiha xogħol anke fuqna, imma sabiħa u kienet dik illi tat garanzija li l-iskejjel ta' Knisja jibqgħu jkunu anke ta' suċċess matul is-snin f'pajjiżna li lin minna huma differenti, il-kuntest tagħna huwa partikolari mod kif joperaw l-iskejjel ta' Knisja f'Malta huwa vera partikolari għal kuntest lokali. Xi ftit hawn pajjiżi oħrajn li għandhom xi ħaġa simili għal tagħna, imma il-maġġoranza huma differenti. Għalhekk nitlobkom tirrispettaw din u meta ċemplunna forsi għall-assistenza nagħmluha dejjem with this background in mind, illi ħadu tolbu
intermedjarju, medjatur, illi intervjeni, illi għanna ċertu rispett reċiproku u hekk, imma mhux b'xi pretenzjonijiet sejda minn hekk. Mela, bonġu, Sinjura Zammit, l-għażla tiegħek għal May, please, bonġu. St. Joseph Blata għal May, grazzi ħafna Sinjura, ġadat tajba, bye. Aħna nidħlu b'ċerta rigorozità aktar miżjuda, ovvjament, u mbagħad fejn ikun hemm issues marbuta ma' xi riskju ta' trespassing of any regulations jew xi liġijiet illi hemmhekk imbagħad għandna d-dmir illi nieħdu ħsieb partikolarment anke dawk fiskali, ninsewx li qed jgħaddu miljuni kbar minnaħa tal-Istat lil kull skola tramite s-segretarjat u rridu nieħdu ħsieb illi l-użu tal-flus ikun qed isir kif inhu mistenni sal-inqas €1. Hemm liġijiet oħrajn li wkoll naraw li qed jiġu mħarsa. Bonġu Sur Buħaġar, l-għażla tiegħek għal-Aja? Yes, please, l-għażla? St. Joseph Blata għal-Aja, grazzi ħafna Sur Buħaġar, ġadat tajba, bye, good day. Imma ma f'dak il-każijiet biss fejn nitlu b'ċerta forza iktar, il-bqija hija dejjem bi prudenza kbira and we tiptoe into schools u dejjem nipprova kemm jista' jkun nara li jkun il-kap tal-iskola li flimkien magħkom tirriżolvu sitwazzjonijiet għax aħna waħedna ma nistgħux żgur naslu għall-ebda konklużjoni illi ħadd wasal ġid fit-tul. Naħseb dak tajjeb illi bonġu, Sinjura Cortis, l-għażla tiegħek għal-ġejd, bonġu. Sewa wis, Sinjura St. Joseph Blata, Paula, sorry, St. Joseph Paula, jiena ħawat mhux inti Sinjura, bonġu, tajba, bye, good day. St. Joseph Paula għal-ġejd. Naħseb dak wassalni wkoll għal punt fejn nista' nesponilkom ftit ukoll is-servizzi tagħna bħala Segretarja Edukazzjoni Nisranija. Bonġu, Sinjura Tabone, l-għażla tiegħek għal Stella jekk jogħġbok. St. Joseph Blata għal Stella, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Mela, is-segretarjat kien twaqqaf biex jassisti lil dak li huwa d-delegat Edukazzjoni Kattolika. Sal-lum huwa Father Charles Mallija u għal-persuna li kien ikun hawnhekk minflok fejn qiegħed jien jagħmel dawn anke reġistrazzjonijiet. Bonġu, Sinjura Gatt, l-għażla tiegħek għal Emma Rose, please. St. Joseph Blata għal Emma Rose, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Father Charles fil-fatt din is-sena ma kienx qiegħed jagħmel dawn is-sessjonijiet għax matul din is-sena ġie maħtur bħala provinċjal ukoll. Bonġu, Sinjura Zammit, l-għażla tiegħek għal Lien, please. St. Joseph Blata għal Lien, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Laħaq provinċjal tal-Ordni Karmelitan f'pajjiżna u dak huwa iktar minn full-time, deġa kellu full-time magħna, issa spiċċa kien b'żewġ full-time sa kien impossibbli għalih illi jkun jista' jibqa' ikopri żewġ ruoli fl-istess waqt għadna xorta nwieġbu lilu bħalissa. Bonġu, Sinjura Busuttil, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. St. Joseph Blata għal Eliza, grazzi ħafna Sinjura ġadat tajba, bye, thank you. Iżda qed nistennew illi fil-ġimgħat li ġejjin wieħed jittama issir ħatra ta' persuna oħra illi ħad tkun qed tokkupa dan l-irwol ta' Delegat Edukazzjoni Kattolika. Dil persuna tkun twieġeb lil dak li aħna ngħidu l-Konferenza Episkopali. Il-Konferenza Episkopali hija magħmula mill-isfijiet l-Arċisqof Xikluna, l-Isqof Awżiljarju Galja Kurmi u l-Isqof Anton Tewma ta' Għawdex, illi flimkien jagħmlu din il-Konferenza Episkopali u dan il-persuna li jkun maħtur ikun iwieġeb lill-Konferenza Episkopali ġifieri żewġ djoċiżijiet sew ta' Malta kif ukoll ta' Għawdex. Imbagħad hemm aħna, hemm jiena bħala Direttur Ġenerali, u mbagħad hemm il-kollegi tiegħi għandna 3 diretturi, għandna persuna responsabbli mill-aspett amministrattiv, finanzjarju u riżorsi umani, għandna persuna responsabbli mill-aspett kurrikolari, l-esperjenza edukattiva li jieħdu tfal. Bonġu, Sinjura Tabone, l-għażla tiegħek għal Eve, please. No choice għal Eve, grazzi ħafna Sinjura u ġadat tajba, bye, thank you. U għandna persuna oħra li tieħu ħsieb l-aspett psikosoċjali. Bonġu, Sinjura Farrugia, l-għażla tiegħek għal Greta, please. Bonġu. St. Joseph Blata għal Greta, grazzi Sinjura ġadat tajba, bye, good day. Bye.
l-servizzi psikosoċjali ġifieri qed tiġbru fihom counselors, psychologists, social workers, dawk l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu aktar mal-aspett soċjali, emottiv, psikoloġiku tagħna bħala persuni illi nifhmu tajjeb illum hemm ta' bżonn ta' kura tagħhom. Bonġu, Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal Laura, please. Saint Angela, ir-rabba tal-Laura. Grazzi ħafna, Sinjura ġat tajba. Dawk huma tliet diretturi illi għandna qasam ieħor ukoll li m'għandux direttura li il-persuna twieġeb direttament anka li għandna sister bħalissa li toħsib hemmhekk l-aspett pastorali illi nieħdu sib li nassistu lill-iskejjel anke fl-dimensjonijiet spiritwali tal-iskejjel ta' Knisja li hija parti intrinsika mill-karattru tagħna. Bonġu, Sinjora Camilleri, l-għażla tiegħek għal Jade, please. Teresa Nuzzo għal Jade, grazzi ħafna, Sinjura, u ġodha tajba. Bye, thank you. Minn daw l-oqsma li semmejt, l-iktar li tmissu magħhom fil-fatt huma ma' tnejn tan-nofs li semmejt. Mal-parti amministrattiva, aktar ta' risorsi umani u ta' flus ma tantx tmissu intom bħala ġenituri. Bonġu, Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal Nazli, please. Saint Joseph Paula għal Nazli, grazzi ħafna, Sinjura ġodha tajba. Thank you. Xlif dawk li forsi fostkom insertaw intukom ukoll edukaturi impjegati fil-qasam tal-iskejjel ta' Knisja, hemmhekk li forsi jkollkom xi kuntatt mal-qasam tagħna amministrattiv, il-bqija ġenituri l-oħra le. Bonġu, Sinjora Lamango, l-għażla tiegħek għal Robin, please. Saint Joseph Blata għal Robin, grazzi ħafna, Sinjura ġodha tajba. Bye, good day. Però żewġ toqsma oħrajn f'każ li jkun hemm bżonn ta' assistenza anke lilkom, għax primarily aħna s-servizzi tagħna qegħdin hemm biex nassistu lill-iskola itukom servizzi. Il-kunċett dejjem għandu jkun uliedkom li huma fiċ-ċentru jagħtih servizz lill-istudent il-minu l-qreb tiegħu illi huwa l-għalliem u learning support educators li llum saru jkunu parti sħiħa tal-klassi. Imma l-edukaturi li huma l-aktar qrib dawk qed jagħtu servizz direttament lill-uliedkom u lilkom. Imbagħad hemm l-iskola li qed tappoġġja lil dawn l-edukaturi biex tagħti servizz lill-uliedkom. U aħna on the wider outer circle nassistu lill-iskola tassisti l-edukaturi jagħtu servizzi tfal. Bonġu, is-Sinjura Ġenwi, l-għażla tiegħek għal Ġulja, please. Is-Sinjur, sorry, is-Sinjur. Sinjur Ġenwi, bonġu. Saint Angela Rabat għal Ġulja, grazzi ħafna Sur Ġenwi, ġurnata tajba. Sewa, nagħmilhom hekk in concentric circles biex kemm jista' jkun nifhmu li fiċ-ċentru għandu dejjem jibqa' l-istudent u l-aktar persuni importanti li jmissu mat-tfal huma l-edukaturi. Parti intom. Bonġu, Sinjura Galja, l-għażla tiegħek għal Lara, please. Saint Joseph bla tal-bajda għall-Lara. Grazzi ħafna, Sinjura ġodha tajba. U aħna mistennija l-aktar nagħtu s-servizz tagħna lill-iskejjel. Imma jista' jkun illi intkom ikolkom bżonn l-għajnuna tagħna. U l-għajnuna tagħna tista' tkun kif spjegajtilkom l-aktar f'dawn l-oqsma partikolari. Mela, Sinjura Kalleja, l-għażla tiegħek għal Mija, please. Bonġu. Saint Joseph Paula għal Mija, thank you very much, Sinjura ġodha tajba. Skużawni, mela kont qed ngħid is-servizzi l-aktar li tiġuhom fl-aspett edukattiv jew fl-aspett psikosoċjali u hemmhekk għandna diversi kollegi li jistgħu jgħinukom. Bonġu, Sinjura Mallija, l-għażla tiegħek għal Katleja? Saint Joseph Sliema għal Katleja, grazzi ħafna, Sinjura ġodha tajba. Bye, thank you. Naf li naqtawkom fil-qasir taw bil-kemm ikolkom ċans tawguranna ġodha tajba li napprezza ninduna tkun ħatawguraw li nirringrazzjakom. Sinjura Vella, l-għażla tiegħek għal Eliza, please. Saint Joseph Paula għal Eliza, grazzi u ġodha tajba, Sinjura. Grazzi. U fil-fatt ġewwa wasanna anke għal Rankode 139. Mixin ġmielu l-ħin saru l-11. Jekk nibqgħu b'dan ir-ritmu m'għandniex intumu ħafna mal-lestu wkoll. Bonġu, Sinjura Lukas, l-għażla tiegħek għal Fej, please. Bonġu. Saint Joseph Blata għal Fej, grazzi ħafna, Sinjura ġodha tajba, bye, good day.
inħeġġeġ tali issa aktar ma jgħaddi hekk kif nifhem li naħseb għalaqna skola iva u naqralkom l-ismijiet ta' din ir-reġistrazzjoni. Mela tfali li ġew reġistrati f'St. Joseph Blata. Karim Pum Alil, Peter Anejl, Azzopardi Maja Jane, Baldacchino Pearl, Theuma Kamil Mariam, Bartolo Eve, Xkembri Rachel, Borġ Gazam Anna, Refalo Ella, Grioli Pippa, Pellicano Maria, James Kate, Fennek Aislinn, Dalli Emily, Lia Elish, Grek Eli, Zammit May, Buhajar Alaya, Tabone Stella, Gatt Emma Rose, Zammit Lian Buzuttil, Eliza, Farrugia Greta, Alamango Robin, Galia, Lara, Lucas, Fej. Nawguraw hemmhekk il-daw l-istudenti ta' St. Joseph Blata. Sewwa, mela, bonġu, Signora Lucciardello, la zatijak għal-azzurra, please. Bonġu. St. Dorothy Slima l-azzurra, grazzi ħafna, Signora ġaħat tajba, bye, good day. Tajib. Dawk huma servizzi li iktar nofru aħna fil-fatt. Bonġu, Signora Rensley, la zatijak għal-fejt Laura, please. Bonġu. St. Joseph Slima għal-fejt Laura, grazzi ħafna, Signora, ġaħat tajba, bye. U qed jgħidu li fil-fatt b'dik l-għażla għalaqna wkoll St. Joseph Slima Iva u ħankunu qegħdin naqrawlkom ir-reġistrazzjonijiet li saru llum għal din l-iskola. Grek Anna, Baldacchino Palmir Mila Rose, Montebello Ena, Attart Portugues Esme, Borġ Sant Valentina, Aquilina Victoria Darellovna, Farrugia Michela, Muscat Emma, Pulicino San Filippo Giorgia, Graham Nora, Ġera Stella, Farrugia Megan, Malija Katlea, Rensley Faith Laura, nawguraw lill-istudenti l-ġodda ta' St. Joseph Slima. Bonġu, Signora Stanjona Varra, l-għazdati għal-kora, please. No choice għal-kora, grazzi ħafna, Signora ġaħat tajba. Tajjeb. U wasanna 143. U naħseb mill-affarijiet li l-iktar li kelli li xtaqt ngħidilkom. Bonġu, Signora Mizzi, l-għażla tiegħek għal Ella, please. St. Dorothy Slima għal Emma. Grazzi ħafna, Signora, komplementa ġoħet tajba. Bye, good day. Kien fadal biss aċċen, m'għandix fejn ħafna dettalji, imma għal-pedagogija li l-bira bejtu tisimgħu tissemma ħafna mill-kapijiet tal-iskejjel. Bonġu, Signora Zoppardi, l-għażla tiegħek għal-fej, please. St. Dorothy Slima għal-fej. Grazzi ħafna, Signora ġaħat tajba. Mela, il-bira bejtu tisimgħu. Għalaqna qed jgħidu liva il-St. Dorothy Slima u għalhekk ħanaqrawlkom l-ismijiet ta' reġistrazzjonijiet ta' din l-iskola. Camilleri Chloe, Manicolo Camila, Karabot Giulia, Zara Emma Rose, Lucciardello Azzurra, Mizzi Ella, Azzoppardi Fej, nawguraw lill-istudenti l-ġodda ta' St. Dorothy Slima. Il-bira bidu jisemmu l-kapijiet tal-iskejjel, isemmu Emergent Curriculum, Balanced Approach, u nista' nobsor li jkun hemm jibda jħok daqsxejn rasu u jgħiddaw fuq xejn jitkellmu. Bonġu, is-Sinjura Said, l-għażla tiegħek għal Marija Josefa, please. St. Joseph Paula għal Marija Josefa, grazzi Sinjura ġoħet tajba, bye, good day. Mela, il-kunċettu għaw wieħed ħafna iktar sempliċi milli nistemaw l-ismijiet. U orbtuh ma dak li għattilkom l-ewwel illi kemm jista' jkun huwa l-individwu illi għandu jmexxi t-tagħlim tiegħu. Issa fir-realtà jekk niftakru l-esperjenza edukattiva tagħna, Bonġu, is-Sinjura Tart għat-tewmin fejtu Emma u Ella. Bonġu. St. Angela Zabbara għal fejtu Ella. Grazzi ħafna, Sinjura ġaħat tajba. St.
Saint Angela Zabbar għal Fejt u Wela. Ok, bonġu Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Katrina, please. No choice għal Katrina, grazzi Sinjura ġalet tajba. Jekk niftakru l-esperjenza edukattiva tagħna, ħafna drabi it was teacher-led throughout, minn mindu konna anka fi snin bikrin in the early years fil-kinder u hekk. L-esperjenza l-inqas tiegħi forsi tagħkom intkom xi ftit iżgħar minni forsi differse a little bit. Bonġu, is-Sinjura Ġudice Formosa, l-għażla tiegħek għal Ġulja Mija, please, bonġu. Saint Angela Msida, grazzi Sinjura, ġalet tajba, bye, thank you. Hopefully li sa żmienkom minn għadu ta' eta iżgħar, l-esperjenza ġa bdiet tinbidel imma ta' tampari l-esperjenza fil-kinder kienet simili ħafna għal dik fil-primarja u simili ħafna għal dik fis-sekondarja. Is-suġġetti li jinbidlu imma l-esperjenza kienet simili bil-qeda ma' siġġu u mejda u dejjem hemmhekk it-teacher tgħid u aħna b'xi mod ridu nlaħqu magħha. Kemm jista' jkun qegħdin nippruvaw anke mill-istudji li saru madwar id-dinja u l-istess anke f'pajjiżna illi fit-tranzizzjoni partikolarment meta tfal qed jgħaddu minn djarhom jew minn child care centers għal ġol kinder u mbagħad għal snin tal-primary, nagħmlu tranzizzjoni aktar gradwali. Illi ma naqbdux u switch on, switch off, filli it-tifel qed jitgħallem through play, jiskopri, jilab, jagħmel u qed jitgħallmu hemmhekk b'mod naturali ħafna. U fil-li f'salt wieħed impoġġuhom b'mod reġimentalizzat ma' mejda u jridu jitgħallmu bil-forsi eżatt dak li tkun qed tgħidilhom it-teacher following directive instructions. Tajjeb, grazzi mela qed jgħidu li diħel Father Marker ġajna bil-mobile għax is-Sinjura Mizzi ma stajniex naqbduha minn fuq il-landline għalhekk kellna naqbduha minn fuq il-mobile biex tagħtina l-għażla tagħha għal Zael. U bl-istess mod kif għamilna l-ewwel, bonġu Sinjura Mizzi, l-għażla tiegħek għal Zael jekk jogħġbok. Hello, bonġu, proset, tagħlu bil-ħaġa. Sewa Saint Angela Rabat għal Zael, grazzi Sinjura, u komplement ġalet tajba, bye, thank you, bye-bye. Bonġu Sinjura Bejer, l-għażla tiegħek għal Nina, please. Saint Joseph Paula għal Nina, grazzi Sinjura ġalet tajba. Għalhekk għaddejjin efforts bħalissa f'pajjiżna li kemm jista' jkun inħeġġu lill-iskejjel jibdlu għal-pedagogija, speċjalment fil-kinder u fis-snin bikrin tal-primarja, fil-year 1 u fil-year 2. U kemm jista' jkun li l-kinder tkun waħda illi timxi fuq l-emergent curriculum, u x'inhu l-emergent curriculum, illi it elicits interests out of students u tibni kemm jista' jkun madwar dawk l-interessi li mhux kollox ikun biss ġej min-naħa tat-teacher, imma li jkun hemm kemm jista' jkun anke dawn l-interessi ta' tfal qed jingħataw iktar importanza fl-esperjenza edukattiva. Bonġu, Signora Richards, l-għażla tiegħek għal Penelope, please. Bonġu. Saint Angela Rabat għal Penelope, grazzi ħafna Sinjura ġalet tajba. Issa peress li irridu napprezzaw u nifhmu li kull skola għandha realtà tagħha, li kull edukatur għandu realtà tiegħu, ma nistgħux nistennew li ħajkun hemm l-istess esperjenza identika f'kull kindergarten jew f'kull skola primarja. Fil-fatt anke din il-policy li hemm biex tħeġġeġ lill-iskejjel jersqu aktar lejn dan l-emergent and balanced approach fi snin bikrin mhijiex waħda li tiddetta isma' għandek tagħmel hekk, imma qed tħeġġeġ lill-iskejjel illi tgħidulhom isma' araw sewwa fejn qegħdin intkom u pruvaw kemm jista' jkun nibdew nersqu bil-mod lejn edukazzjoni li qed tħeġġeġ iktar l-interessi tat-tfal jieħdu center field. Bonġu, Sur Xiberras, l-għażla tiegħek għal Martina, please. Saint Joseph Paula l-Martina, grazzi Sur Xiberras, ġalet tajba, bye, thank you, good day. U wieħed għandu jistenna ma li l-esperjenza fil-kinder għandha tkun kemm jista' jkun tibni fuq dawn l-interessi. Bonġu, Sinjura Kassar, l-għażla tiegħek għal Carly Rose, please. Saint Joseph Paula għal Carly Rose, grazzi Sinjura ġalet tajba. U qed jgħidu li fil-fatt li b'dik l-għażla anke Saint Joseph Paula qed ir-reġistrazzjonijiet tagħha
għalhekk ħanaqralkom l-ismijiet tal-istudenti l-ġodda. Ellul Juliet, Darmanina Bella Naja, Fenek Eve, Vella Micheli Bianca, Cortez Jade, Fenek Nazli, Kalleja Mia, Vella Eliza, Said Maria Josefa, Ebejjer Nina, Xiberras Martina, Kassar Carli Rose, awguri hemmhekk lill-istudenti l-ġodda ta' St. Joseph Paula. Is-Surgat Bonġu, lażatijak għal-Rajli, please, Bonġu. Teresa Nuzzo Hamruna Rajli, grazzi ħafna, Surgat, ġaħat tajba, bye. Mela fil-kinder, wieħed għandu jistenna li għara esperienza aktar mibnija fuq l-interessi. Bonġu, is-Sinjura Galja, lażatijak għal-Rubi, please. Teresa Nuzzo għal-Rubi, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba, bye, thank you. U meta jimxu mbagħad għal year 1 year 2, nibdew naraw iktar a balanced type of approach, għalhekk bdejna nisimgħu l-bieraħ kelma balanced użata mill-kapijiet tal-iskejjel. Balance between what? Balance between this emergent type curriculum and more teacher-led instruction. Iktar ikun hemm ħtieġa issa li jidħol intentional teaching min-naħa tat-teacher. Bonġu, Sinjura Aquilina, l-għażla tiegħek għal Zejli? Good morning. Saint Angela Rabba ta' Zejli, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Bye, thank you, good day. Sewa, hemm ċertu ħiliet illi irdu jiġu malma intentionally, in a structured manner, ma jitallimhomx il-bniedem għax humiex b'mod naturali il ħajjiġu hekk, iridu jiġu malma lilu in an instructional way. U dawk ikun hemm ħin għalihom imma jkun hemm bilanċ ukoll mbagħad ma' daw l-esperjenzi li iktar jħarsu lejn l-interessi ta' tfal u temi li jorbtu kemm jista' jkun it-tagħlim kollu b'mod integrat. Aħna ma ninsewx x'kien ħorġu hemm barra, ma noqgħodux ngħidu ħanagħmlu daqsxejn Mezz u ħanagħmlu daqsxejn Geography, ħanagħmlu daqsxejn English. Inti tmur hemm barra u tgħix ħajtek u tintegra t-tagħlim kollu kemm jista' jkun f'ħaġa waħda dik hija l-ħajja u hekk l-istess kemm jista' jkun għandha tipprova tersaq u toqrob kemm tiflaħ l-edukazzjoni. Speċjalment f'dawn l-etajiet bikrin biex kemm jista' jkun ngħinuhom jagħmlu connections, jaraw li qed jagħmlu rilevanza bejn dak li qed jgħixu fl-iskola għal ħajja hemm barra. Tajjeb id-rilevanza tibqa' matul il-ħajja edukattiva kollha ta' u nħeġġeġ l-edukaturi kollegi tiegħi kemm jista' jkun dejjem nagħmlu daw il-connections u ngħinu lill-tfal tagħna jagħmluhom il-connections mal-ħajja reali, even through appropriate questioning. Il-mod kif tallimna aħna ħafna drabi kien filling in the bin, ħin kollu idhom ituna risposti, mentri ħafna drabi jkun aħjar illi jitqajmu l-mistoqsijiet li għandhom jitqajmu jkunu l-istudenti li mbagħad jiskopru dawk ir-risposti huma, ikun hemm ħafna iktar tagħlim li jkun sħiħ b'dak il-mod. U fil-fatt il-Papa li huwa pedagog tajjeb ħafna ifakkarna li t-tagħlim għandu jmiss 3 aspetti: il-moħħ, il-konjettiv, l-affettiv, il-qalb u l-idejn, dak li nwettqu mbagħad sewwa. Fil-fatt hekk tirrealizza dak illi għallek l-istimoli intellettwali tiegħek jista' jkun titgħallmu għal ftit, imma titgħallmu fit-tul tinternalizzah jekk b'xi mod imislek l-affettiv, jekk tagħmel dik l-effective relationship. U mbagħad tagħmel il-ġid jekk twettaq dak li qed taqqad fit-tagħlim tiegħek u mbagħad f'ħidmietek. F'xogħolok, f'diskorsok u f'dak li inti tkun qed tagħmel għall-oħrajn f'ħajtek. Dawk huma 3 elementi importanti ħafna fl-edukazzjoni. U naħseb issa qed nibdew noqorbu għandna fadlilna l-aħħar 5 telefonati x'isiru. Is-Sinjura Sajt Spiteri, bonġu l-għażla tiegħek għall-Lukoja, please. Teresa Nuzzo għall-Lukoja. Grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Bye, good day. Sawa wis. Sinjura Kutajjar, bonġu l-għażla tiegħek għall-nena, please. St. John Antita għall-nena, grazzi ħafna, Sinjura, ġaħat tajba. Bye, thanks, good day, bye-bye. Wieħed iżomm quddiem għajnejh ukoll li dik l-esperjenza mbagħad gradwalment tibda tinbidel dejjem aktar lejn waħda aktar formali, aktar strutturata li ħajsibu minn year 3 il fuq fil-primarji tagħhom anke fil-year 1 u year 2 jkun hemm ħafna iktar structured teaching and learning, imma fil-year 3 partikolarment mbagħad isir dejjem iżjed il-primarja u s-sekondarja kif nafu there is
quite an extensive content li jkun irid jiġi covered, hopefully with the intent of achieving particular outcomes and not necessarily il-content per se, ma l-content għandu jkun mezz għal ħiliet li nixtiequ li tfal jaħkmu għal ħajjithom imbagħad. Sakemm nistennew l-aħħar 3 telefonati li għandna llum. Nifhem li dawn ikunu l-aktar telefonati diffikultużi jekk kif anke l-għażliet ikunu naqsu. Napprezzaw u nifhmu sinjuri, nitolbukom tgħinuna biex kemm jista' jkun. All right, mela, is-Sinjuri Sammut, is-Sinjura Sammut, qed nippruvaw naqbduk, qed insibu diffikultà biex jirnexxina naqbdu l-linja tiegħek. Niċċekkjaw li t-telefons please ikunu f'post li qed jaqbdu reception tajjeb u li huma on charge, mhux tbatlet il-battery. Jekk jogħġobkom, tilħu tgħidulhom il-qraba u l-ġirien u da kollu fejn marret it-tifla jew fejn dieħla t-tifla bħalissa araw li serħu raskom li tirreġistraw l-ewwel imbagħad għidu l-min għandkom tgħidu. Qed nippruvaw naqbdu il-mami ta' Scarlett Sammut ta' jekk hawn minn forsi jafa joqgħod viċin tagħha joqgħod fiqrib tagħha. Okay, tajjeb ħafna. Tajjeb, grazzi qed jgħidu li rnexxina naqbduha minn fuq il-mobile u dieħla Emilia kollega tagħna ħatkun qed tgħaddielna kif għamel l-ewwel Fademark biex inkellmu lis-Sinjura Sammut minn fuq il-mobile. Bonġu Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Scarlett, please. L-għażla tiegħek għal Scarlett, please. No choice għal Scarlett. Grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġodda tajba. Bye, thank you. Good day, bye-bye. No choice għal Scarlett. Mela nistennew issa s-Sinjura jew is-Sur Mikallef għal Klara. Bonġu, Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għal Klara, please. Bonġu. Sejn ġananti dal-Klara, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġodda tajba, bye-bye, good day, bye. U fil-fatt l-aħħar telefonata għallum is-Sur jew is-Sinjura Xerri għal Tiffany. Bonġu, Sinjura Xerri, l-għażla tiegħek għal Tiffany jekk jogħġbok. Bonġu. Saint Angela Rabat għal Tiffany, grazzi ħafna Sinjura u ġara tajba, bye, good day. U bis-saħħa tas-Sinjura Xerri u Tiffany fil-fatt taqqadna r-reġistrazzjonijiet tal-lum issa nitlob il-reġija biex jaddulna l-screens fejn għandna l-iskejjel illi jista' jkun malqux imma għallum għalqna r-reġistrazzjoni għalhekk naqraw l-ismijiet ta' tfal reġistrati f'dawn l-iskejjel ukoll. Għal St. Angela imsida għandna lil Cuomo Elisa, Giudice Formosa Giulia Mia, ngħaddu għal skola oħra, St. Angela Rabat, Camilleri Galdes Corel, Briffa Valentina, Spiteri Catania Nora L, Galia Faith, Fenek Laura, Genui Giulia, Mitzi Zael, Richards Penelope, Aquilina Zeli, Tiffany Xerri li bnila kun jom u l-isem. Imma l-istess tifla tibqa St. Angela Zabbar, Attard Ella, Attard Faith u St. John Antid Paċ Rajlea, Magro Bettina, Kutajjar Nena, Mikallef Klara u naħseb dik kienet le fadlinna, kanna Teresa Nuzzo, of course. Kanna Teresa Nuzzo wkoll illum Gallia Pellicano Victoria, Stivala Ruby Rose, Camilleri Jade Gatt Riley, Gallia Ruby Said Spiteri Lukoja. Naħseb issa tal-aħħar kienet dik imma naħseb iva nista. U fil-fatt bekk wasanna l-eluq ta' trasmissjoni tal-lum u warajja ħatibdew taraw deħlin il-kollegi li kienu qegħdin jagħmlu it-telefonati sew l-ewwel u sew it-tieni waħda għalhekk ħanibda bir-ringrazzjamenti minn naħa tiegħi
il-Sintja Kassar li minkejja d-diffikultajiet kif smajtu għal-bieraħ ta' saħħa baqgħet għaddejja tul dal-proċess kollu fadlinna l-aħħar proċess issa nhar il-ħamis u l-ġimgħa u nagħlqu bekk ta' din is-sena wkoll il-Miss Annalise Tabone, Miss Felicien Bogetta, l-Sinjor Dajem Merċi għal qed tassisti anke mill-uffiċini tagħna, il-Miss Amelia Kalleja, il-Gejtu Farrugia, l-Nutar Dr. Ertin Boħaġar, il-Fade Mark Ellul, il-kollegi tagħna uffiċjali mill-Kurja tal-Arċisqof għall-aspett ta' assistenza teknika, links u dawn l-affarijiet kollha, il-kollegi tagħna mis-Segretarju Edukazzjoni Nisranija għall-ħidma kollha sfiqa li ssir f'assistenza lill-iskejjel tagħna, il-kapijiet u l-edukaturi u l-ħaddiema kollha li jagħtu servizz tagħhom fl-iskejjel tal-Knisja għad dispożizzjoni tagħkom u ta' wliedkom. Fl-aħħar u mhux l-inqas nirringrazzja lil Media, nirringrazzja tal-aħħar lilkom u nilqakom f'din il-familja ġdida għal dawk li huma ġodda għall-iskejjel ta' Knisja. Awguri u l-kumplament ta' ġurnata tajba.